Rġajna wasalna għal-podcast ieħor l-udjenza dejjem tikber, il-feedback dejjem iktar inkoraġġanti, grazzi ħafna jekk għadkom mintomx subscribers u trid tkomplu seguna, nħeġġitkom tafsu il-buttuna ħamra b'ximkiena un taħt, aktar minn hekk jekk tistgħu tuna like, kumment, eċetera, dan kollu ħajjin biex l-algoritm tal-YouTube ikompli jmexxina ma' dawk l-uħud li jaħseb għandu jmexxina. Il-mistieden tal-lum minkejja li jilbes kważi esklusivament l-iswed u bniedem ta' ħafna l-wien, ġej mix-xena mużikali tqila jew il-heavy metal, huwa soċjologu u lettur l-Università ta' Malta u qed nitkellem dwar Dr. Albert Bell. Ma' Dr. Bell tkellimna fuq bosta fenomeni li jimbtu meta gruppi ta' nies jingħaqdu f'soċjetà waħda. Iddibattejna jekk il-bniedem mhux intrinsikament tajjeb jew inkella ħażin u anke tħaddidna mhux ħażin fuq is-sottokulturi li kemm jiena u Dr. Bell trawwimna fihom. Qabel ma nibdew kemm nixtieq nirringrazzja lill-azzjendi li appoġġjaw lil dan il-podcast. Fil-fatt illum għandna sponsor ġdid, il-Valletta Glass. Il-Valletta Glass li ilhom fis-suq 42 sena li f'post xogħlijiet oħra isbulhom bċejjeġ għad-dar, bċejjeġ kummerċjali u anke jistgħu jfasslu ċertu bċejjeġ għal preferenzi tagħkom. Fittxuhom fuq is-social media u la darba nerġgħu nibdew nżuru xulxin il-Valletta Glass tistgħu issibuhom ġewwa Taqali Crafts Village. Grazzi kbira wkoll li qed isikura brokers għaqlin li jistgħu jgħinuk isib assigurazzjoni għal dak kollu li għandek bżonn bl-aqwa prezz, ċertu affarijiet nerġa' ngħid jeħtieġu li jkunu taħt assigurazzjoni u let isikura huma proprju nies jistgħu jsibulek bl-aqwa polza għalik. Id-Derek Meats li kienu jfornu anke il-laħam lir-Reġina Elisabetta meta kienet toqgħod gwarda manġa u tant kienet kontenta b'xogħolhom li jekk tmorru fil-ħanut ta' Derek Meats il-belt isibu wkoll ittra ta' ringrazzjament mingħand ir-Reġina fem. Biżejjed tajjeb għal-Reġina, biżejjed tajjeb għal John Mallija u nisħaq ngħid għalikom ukoll ċemplu 998-6645 biex Andrew nawilkom il-laħam id-dar fi żmien 48 siegħa. Grazzi lil-Lee Cabs li qed iwasslu kemm lili, kemm il-crew, kemm il-mistieden għal ġol podcast u mal-irħas fis-suq u jaslu għandkom l-aktar malaj varjetà straordinarja u it-tindif ma' Lee Cabs isir reliġjużament ta' bilħaq. Niżlu l-app ta' Lee Cabs għax tistgħu tibbenefikaw minn ħafna promozzjonijiet rikbit u ħwejjeġ ta' din ix-xorta. Infakkarkom fit-8 ta' April se nħabbru wkoll min hu r-rebbieħ tal-Frank's Man of the Year Award fuq dan il-podcast. Jekk tixtiequ tgħinu l dawk il-ħud siewa ta' dar merħba bik, nistiedinkom biex tmorru fuq franks.com.mt tixtru ikla mingħand il-Fenixa li ma ikla trikors se jwaslulkom id-dar fil-ħin għal-podcast tax-xandira tagħna li aħna tafu nistreamjaw live kull nhar ta' ħamis fit-8 ta' flaxija. Mela franks.com.mt biex tagħmlu din id-donazzjoni eċetera tagħkom. Grazzi wkoll ir-Rapid Screening Malta li dan l-aħħar qegħdin jiġu hawnhekk biex jittestjaw jagħmlu swab bil kulħadd lili l-produzzjoni l-mistieden biex jiżguraw li maħniex ta' teddida laqgħa xulxin laqqas il-bqija tas-soċjetà. Fi kwarta wara l-swab wieħed ikun jaf jekk hux pożittiv jew le għal COVID-19 għal daqstant jekk qed tixtiequ tintaqgħu tikkongregaw fi gruppi jew għal xogħol jew ma nafx fjaddilkom moħħkom. Inħeġġitkom ħafna tkellmuhom għax jagħmlu xogħol tassew professjonali. Għal grazzja t'Alla ħadd ma kien pożittiv bil-COVID-19 u għal daqstant stajna nkomplu b'din il-poddata. Mingħajr iktar kliem ngħaddu issa għall-episodju tal-podcast ta' John flimkien ma' Dr. Albert Bell. Ara tlaqna. Nirdefaw najdu kemm għal-buzz Mil-wahda neħibu t-nejn Nirfmux dwar x'qed rednu Nistaqsu kif u x'fatta u fejn Il-Podcast ta' John! Il-Podcast ta' John! Mela tlaqna. Meta kont żgħir naħseb kelli anzi tista' tella meta Malta labu kontra l-Italja f'Taqali u tilfu 2-1. Naħseb Abigail li illum iddeċidiet tibgħat il-Wejżalem u toqgħod tikkatja hi. Tiftakar inti Malta kont le meta Malta labu mal-Italja.
Niftakar l-unika, niftakar ground sħiħ sejjer Sakki di merda, għax dak iż-żmien Sakki kien il-coach tat-Taljani. Tajba. U ommi tajjat l-iktar fost kull partitarju Malti hardcore ta' South End Core ma sibx kien jiżestu dak iż-żmien. Kienet ommi li solt kieku għad xi ħaġa bħal dik ġod-dar tatni d-daqqa taħħarta bil-kontra, bro, dak minn daw li tu il-kek bitxurketta żwieġ li dak iż-żmien kienu kollu fossa kbira u konti kull ġod snienek. Ommi hekk kienet, imma dakinhar u naħseb għek u kon sannu xie korrelazzjoni fuq li semmejt li l-bira ta' collective effervescence, dakinhar ommi tilfeta ġifieri u tajja Sakki di merda. Ma tagħmilx dal-wiċċ ommi m'għandix daqna. Dak il-konċett li semmejt. Basikament qed nitkellmu li kif meta inti tkun parti minn xi ħaġa kbar, normalment tagħmel affarijiet tagħmel affarijiet li mhux normalment tagħmel, u l-każ tommak huwa strong case in point. U l-istess. Spiċċat parti mill-istudju tagħna ġifieri ħadd toqtolni bro. Ġifieri u din narawha fil-kulturi sportivi, fil-football firms pereżempju, football hooligan firms, right, il-nies li jkollhom 9 to 5 jobs ġaddu ħajjithom normali, but qed nitkellem fuq il-firms Ingliżi għax hemm differenza bejn. Spjegana għax huma firms għax jiena nifmek għax jiena kulturat għal darb'oħra. Però forsi hawn ħadd ieħor li forsi qed jipprovi l-livell tiegħi jekk tista'. Firms huma jgħidulhom firms huma gruppi ta' hooligans li jkunu jisapportjaw clubs partikolari fl-Ingilterra jew fil-Gran Brittanja. Fl-Ewropa mbagħad kontinentali għandna l-fenomenu tal-ultra li huwa naqra differenti mill-hooligan. Il-hooligan normalment ikunu libsin stil tal-biss, ġvem dimensjoni subkulturali fihom, ishom jilbsu issa kif represent. Ġifieri dak hija bil-ħud ma jkunux shelters jgħidulhom pereżempju il-ferm tal-Liverpool ma jkollix ma jibsux il-flok tal-Liverpool, jew tal-Arsenal, jew tal-Tottenham, etc. U ġejx ħajja normali, ġifieri, imma mbagħad fil-weekend jiddeċidu l-mod kif jieħdu gost huwa b'dal imġiba violenti fejn jiltaqgħu skontru ma' ħadd ieħor ferms oħrajn, imma l-vjolenza tkun kontrollata u dik id-differenza mill-ultras. L-ultras differenti, l-vjolenza ma tantx kontrollata. Allora, per esempio, l-iskontru jkun organizzat. Jien il-leader tagħna, il-leader eżempju, flek ħan iltaqgħu. Eżempju. It-tali post fejn il-fabrika ħan nitqatlu. Per eżempju, żewġ firms kbar l-Ingilterra. Millwall. Tara kemm naf bon. Millwall u l-oħra. West Ham, per eżempju, l-ICF. Il-Green Street Hooligans ma kienu ġew. West Ham u Millwall, fil-verità dak. U bagħad illum hemm b'saħħithom ħafna minn Tottenham li għandhom firm vera tajba fis-sens. Effiċenti, imma jien jaffaxxinani das-suġġett anke soċjoloġikalment. Football Factory, right, unti? Ija, kolla, għandi kolla. Green State Hooligans. Xem iktar, jien dawk it-nej, right? U Rise of the Foot Soldier. Dak vera tajja. Dak vera tajja. Dak għambat hemm il-rabta ma' kriminalità. U naħseb l-Ultras, mill-ftit li naf dwarhom. Hemm film vera tajb Taljan fuq l-Ultras ta' Napoli, rajtu mill. Lejna fuq l-Ultras ta' għamel ħabta Danny Dyer. Taf minnu Danny Dyer. U Danny Dyer kien jagħmel dessir ta' dokumentari. Danny Dyer jieħu sem f'dak Football Factory. Football Factory u għandu films oħrajn, Bill Coke Tenerife u hekk. Għandu film famuż. Trainspotting minn għalija. Le, Ewan McGregor probably. McGregor, tenħawdu. Le, Danny Dyer, mux jattur ta' xie kalibru partikolari. Le, diċajta spiex ta' madnix najdu ma jena uħida hija meta xaħat jibda jelaba tal-kul biex jena uħija nifmu namlu Danny Dyer. Dak, Football Factory interessanti li l-extras li użaw ma' hooligans propja. Hemm dik il-ġlieda kbira. Murġibek ebon set tiddereġi 50 hooligan. Le ma. U titiżomm. Il-punt ġonnu li anke hemmhekk għandhom ċertu referenza għall-ordni xorta waħda. Eżatt, u għandhom ċertu regoli. Jiġri inti għalik xi ħaġa tħares minn barra u tidher kajotika, xorta hemm ċertu regoli. Control distraction. L-istess bħal m'għandek ir-regoli fil-moshpit pereżempju. Il-moshpit huwa l-mod. Ma konx naf. Ta' kif normalment jirreaġixxu l-metalheads waqt konċert. Issa mbagħad għandek varjazzjonijiet ukoll. ċfi jaf ikollok the traditional headbanging fej ċalaq rasek u xarek. Jekk ma jkollok xarek twil ċalaq rasek.
Mbagħad f'ċertu xeni forsi iktar movimentati, ġifri xeni scenes qed ngħid. Għandek il-moshing li ħareġ propjament ġim il-punk. U l-moshing huwa? Tidħol ġo xulxin, tidher violenti ħafna, ma anke hemmhekk hemm ir-regoli, pereżempju ma tistax inti tmur fuq bliedek u tiddaqa' ta' ponġo wiċċu, fimt? Għax ix-xena stess ħatobsqok il-barra. Jew anke l-mod. Hemm mosh pits fejn huma jien naħseb ġieli rajt mosh pits ta' daw il-punks skinheads. Dak surfing. Dak surfing, dak namluħa ħna u koll. U daw kollha standing, intom tagħmlu standing? Le, ma nagħmlu standing. Għana l-megna għajjen mela. Titla, inti taqbes għal fuq il-crowd, un bat il-crowd tol. Stage diving. Le, wara l-qabza, it's a process. U dawk ħarġu. Dawk sofistikati, ta' mux mal-ewel. There's gradation. Għaddajt tajtuhom. Un bat jaqbduk, l-udjenza jaqbduk u jolluk minn saqajk u tkompli l-konċert il-repja bil-wifqa fuq idej l-udjenza. Ma tamlu jiex, bro. Ma darba provajta u tella l-Stormtroopers of Death. U tara l-Billy Milano jagħmel slam dive minn fuq xi dafjaħ persuna. Ġenerat efna kompetizzjoni dell-ostra konverzazzjoni. Ma stennex laħam. I didn't expect this kind of conflict. Wall of Death. ċarament, I mean Call of Death, ma nafx kemm l-paċifisti. Wall of Death? Isbaħ wall. Imma esperienza sabiħa, ta' ġifiri, collective effervescence. What? Wow. All right. It does look like a lot of fun insofar that no one dies. It is. No, nobody dies. I mean, forsi tikser naqra jdejk u hekk imma affarijiet żgħar. Imma mbagħad għaliex istorja għandek, biex meta jsaqsuk għalfejn għandek idek miksura. Le, fil-fatt huma battle scars, Eżatt. Immaġna li hemm element. Jiena fil-fatt dal-aħħar kelli jawżlu gajt subajja l-ġuġitsu, which is again another form of controlled punishment. Controlled violence. Controlled violence, eżatt. U l-ġuġitsu, you win the game when the other person that you're kind of fighting gives up because he either gives up or you're going to break a limb or kill him. Ġviri inti tġibu f'pożizzjoni fej isma' inti taf li jekk jiena ħan nagħmel pulsiri ieħor lem jew pulsiri ieħor law, jew lajtlek il-minkep minn postu jew mitt. Ġviri this dramatization of coming close to death naħseb aħna bħala bnedmin it makes you feel very, very alive. Jien naħseb punt importanti li għattajt, imma fil-kas tal-Wall of Death, il-mosh pits, etc., naħseb hemm element qawwi ta' vicarious release, ġifieri inti il-bniedem normalment ikollu ċertu built-up aggression, u this is a legitimate way, mod leġittimu ta' kif inti tesprimi ruħek b'dak il-mod. U l-firms l-istess taħseb? L-istess il-firms. Il-firms mbagħad ċaġi iktar estrema, hawnhekk li rajna għarajt in-nies jieħlu ġoġoġin, forsi tweġġa ftit, forsi taqla xi daqqa ta' minkep, eċetera, ma' il-football firms. Ġieli kont ġo Wall of Death? Jien mhux it-tip ta' mużika li normalment terġa' aħna ħafna subġenri, ġifieri again jien peress li ġej iktar mid-dinja tal-80s. Aħna iktar imorru for traditional headbanging ngħidulu. Però hemm element ta' violenza fil-headbanging jew rabja. Nimmaġna li hemm element ta' rabja. As rabja tagħku. Le? Il-mużika nnifisha ġalek. Pereżempju, u ġalek tiċċaqla, ġifieri fis-sens Wall of Death qatt ma kont, imma f'mosh pits kont kemm il-darba u anke ġieli tħadd bihom bl-istrument kollox kif jaf bonu darba lajt daqqa sew part nieżel bil-bass. Ta' mal-intu nieżel tajt waħda l-bonu koll, ġifieri. Kien hemm. Qed jgħid. Ġifieri 1993 Bursa Buġa Sailing Club. Imma dal-element ta' vicarious release qiegħed hemm jiġifieri u importanti li s-soċjetà issa biex ikollha nimxu ftit fl-argument u ma jaqpawx bil-battibek kif fuq il-hip hop u l-metal. Ikollha daw l-arenas biex ngħidu hekk li huma leġittimi fejn tista' tesprimu wieħek b'tali mod. Jien naf bħal wrestling issa vera li kollu ħafna mill-wrestling professjonali fissat, imma hemm element ta' violenza kontrollata, u għandek l-udjenza, għandek l-arena, flok għandek il-gladiaturi. Fil-wrestling hemm ħafna ġieħ. Għatma prattikajt. Jiena prattikajt għal reklam again li ma ħareġ, fortunatament. Jaf joħroġ. Fil-fatt
Mustanajt ċamilt, in case joħroġ ma nafx. Imma kelli esperienza fil-wrestling ħafifa, pero kienet fuq ġifiri twapet minn daw il-ħoxnin li kienet vera kontrollata l-bniedem li kienet qed jagħmel il-wrestling fuq huwa l-ikbar professjonist li Malta qatt kellna qabli. Allura speċta u għamilnija vera bil-mod 7 darbit, pero jiena ġili mort nara wrestling matches li jkunu ġifiri hemm ħafna dramatization, ħafna theatrics fija. U li jkunu, ma nafx ikunux koreografati jew le, però jkunu miftemin. Kunu koreograf żgur. Imma xorta tkun taf tieħu daqqa. Short hemm element ta' violenza, ġifieri kont qed nara pereżempju jagħmlu dil ħaġa drop kick, taf x'inhi drop kick. Iva, żgur. Int kont fan ta' wrestling. Iva. Please, bilna fuq xi ħaġa, nista' nerġa' nibda nagħmek. U kont insegwih niftakar fl-80s Malta fuq televizjoni kienu juru professional wrestling. Ta' min kont fan, forsi timbet il-gwerra. Kienem wieħed kien masked, qed nipprova niftakar x'kien jismu ftakar. Mela kien hemm Eddie Guerrero. Masked wrestlers, masked wrestlers. Jew dak il-ħafif, kien ħafif ħafna. Kien ħafif ħafna. Very skillful, ġifieri. Beauty watching him work. Biex nsemmilek il-favoritu mbagħad ta' kull żmien u għandha naqax taqsam ukoll ma' subkultura tagħna. Huwa l-Undertaker. L-Undertaker. Ġifieri. X'inhi il-fascinazzjoni ma li għandkom bil-mewt blok kult u blok kult pjuttost oskura qed ngħid sew jew qed nippropaga gidba. Ifhem, il-mużika tqila tant kemmi wiesa li inti għandek fashion fuq ħafna affarijiet bħal għandek fil-pija tas-soċjetà hija mikrokosmu tas-soċjetà. Issa għandek element ta' dal-fashion u blok kult, mistiċiżmu, eċetera. B'mod ġenerali fil-mużika tqila issa nitkellmu fuq affarijiet li ħadd ieħor jiddeq jitkellem fuqhom. Allora pereżempju fuq il-permanenza tal-mewt. Taf kif? Life. That is certain, life is not. You know, that is something which preoccupies the lyricist in various forms of music, but in heavy metal and especially some subgenres. Is it cathartic għalikom li tant interaġixxu mal-mewt b'mod kontemplattiv li bad forsi meta torbu għal. Cathartic biss. Jien l-esperienza tiegħi metu li l-ġenituri tiegħi. Therapeutic mala. Terapeutika u tippreparak. Tippreparak għall-eventualità li tgħaddi minn ċertu affarijiet. Jiġifieri inti immaġina tagħmel ħajtek protett sħiħ, dejjem tisma' daw id-diski kemm inħobbok u għalfejn tlaqtni eċetera. Imma l-ħajja mhix dik biss. Jiġifieri rajt l-imħabba hija parti sabiħa u integrali tal-ħajja imma hemm aspetti koroħ. U darba kont qed nagħmel riċerka tiegħi qed niftakar kwotazzjoni vera tajba ta' parteċipant fil-riċerka tad-dottorat tiegħu, poġġejtlu din mistoqsija, speċi imma x'affaxxinak fuq il-mużika tqila l-iktar, speċjalment fejn tidħol il-lirika. U jgħidlek fil-mużika popolari, normalment ħan nitkellmu fuq kemm kont inħobb it-tfajla u t-tfajla telqitni. U fil-heavy metal il-mistoqsija tkun imma l-fejn telqitek. Jiġifieri ġalek tagħmel naqra iktar mistoqsijiet iktar u anka tibni naqra iktar self-awareness u tħares lejn l-affarijiet. Issa din mhux qed ngħid fil-mużika metal biss, għax hemm ċejjeċ oħra ta' mużika popolari li joqtuni bħal mużika goth tal-80s li wkoll kellha dat ċertu faxxinu fuq il-mewt kważi ukoll feliċi ħafna kont ngħidlek. Ħafna iktar u jaħdmu mbagħad ukoll elementi fuq vampirizmu affarijiet hekk. Di xewqa li ssib fil-letteratura gotika minn Shelley, Frankenstein, Shelley, għal Stoker, Dracula, di xewqa l-immortalità, issibu ħafna fil-gott. Anka l-arkitettura gotika hija pjuttost. It harks back to kind of some antique fascination with death ukoll naħseb. It is. U tiġi wiċċ b'wiċċ ma' daw l-aspetti tal-ħajja sfortunati li xi darba tiltaqa' magħhom. Imut lek pet, imut lek ġenitori, imut lek xaħat maħbub tijak. Muċin, tu. Ma mussa jkollok il-possibilità tal-kontemplazzjoni fuq aħlif xin tkun viċin. Once li tkun wasalt li naħseb li huwa. Tixa hemm parti minni li temmen li ħafna mill-ħajja hija li titgħallem kif għandek tmut. I don't know, for maybe it's just me trying to justify. Le, mux għatajta affarijiet bla sens. Kultant taf x'naħseb jien. Mhux is-soltu jgħidu li dik. Le, tajt punt profond fl-opinjoni tiegħi. Kultant naħseb li tlifna is-sens ta' rassenjazzjoni.
Ġifiri, għabadna l-bar palissa, ma kan iftakar per kont nżur missieri San Vincenz fejn ħafna sofferenza, eccetera. U dejjem qed tiltaqa' mal-mewt jiena f'missieri sakemm għadda l-ħajja l-oħra fil-kamra tiegħu. Naħseb mietu 12 persuna. Ġidat dejjem jiltaqa' mal-mewt. U tidħol dik is-sens ta' rassenjazzjoni, ġifieri preparament ukoll għall-ħajja wara l-mewt jekk hemm għax mistoqsija li għadni m'għandix risposta liha. Imma naħseb normalment tan kemm aħna fiċ-ċirku li ngħixu llum ċirku serkis ta' ġifieri, l-individwaliżmu kollox ġiplaw eċċetera diskutejni għandi wkoll. Imma ma nagħmlux daw ir-riflessjonijiet profondi. U naħseb dal-element ta' rassenjazzjoni u preparament għal dat ċiklu kraħ fil-ħajja ma nagħmluhiex. U dik tifnija meta nqabbluha ma' soċjetajiet antiki, is-soċjetà Maltija soċjetà moderna, inkluż is-soċjetà Maltija, hija soċjetà ta' illużjoni narajn. U falsità estrema, ġifieri, u fejn ħarbu minn dawn il-mistoqsijiet. U dawn il-konversazzjoni fil-verità, anke ma' sħabek, dik konversazzjoni fuq il-mewt kemm tagħmilha? Ma oħti nagħmilha sfortunatament ħafna aktar milli nixtieq. Anka dal-kummentar rassenjazzjoni li ġi tkellimna ħafna dwaru. Mija jien nifsi nikkontemplah biex nagħmel ħafna meditazzjoni u darba kont rajt xi ħaġa speċta li tagħmel li inti għandek every now and then tikkontempla ftit il-mewt tiegħek u tagħmel paċi ma gradwalment tul il-proċess ta' ħajtek tagħmel dejjem iktar paċi mal-fatt li inti m'intix għal dejjem u li l-affarijiet li ħadħalli warajk kienu jew almenu attentajt li tħallihom aħjar milli kienu meta sibthom, speċi dik hija parti kbira mill-filosofija tiegħi. Naħseb li the rise of social media hija speċi ta' l-appoġġew ta' kemm nippruvaw we distract ourselves from any form of contemplation u anka it continues to give you access. I think so celebrity is for me the ultimate distraction from the fact that you're going to die because people are revering me like a god. I'm not gonna die, żgur. Somewhere in the subconscious tiġi dik il-logħba. U naħseb li social media taffordja għalek platform fej bażikament social media x'inhu l-page tiegħek hija art għal żgħir fej in-nies jistgħu jiġu muk ituk like jew ħart jgħidulek proset kemm inti ħelwa, eċetera, eċetera. So you're getting a shot at celebrity even if you have the most mundane average life. And that is very appealing. U għajtajiet ħafna mal-fat li deep down we understand that there is a finitude to me, but I don't want to look at that finitude. And I will do anything. Jow ħankun fanatiku tal-futbol, jow ħanarma l-karozza, jow qabel kellna speċi daw id-distrazzjonijiet. Issa bil-mobile fidejna li jiena wkoll għandi pjuttost problema bih. It's so accessible, jien kif jiġini nofs ħsieb faċli li kull marret nagħmel ma rridx noqgħod ninżel sal-garax, niftaħ il-karozza, le nista' ħares, nafa sekilla l għandi buttuna waħda minnhom ħamra bomba xi ħadd people still care about me and I can go on. Parti l-idea ta' ċirku tiegħek fil-verità. Jiena għandi idejat naqra differenti fuq is-social media fis-sens. Naqbel ma ħafna li għatt, ma ninsewx li kiku ma kienx il-social media f'dal periodu ta' pandemija, kiku personi li għet jisofru l-izolamentu. Ġist biex nisottolinja minix najt li that's the only dimension ta' social media, I think it's one of them, pero ovvjament utilità kbira. Naħseb da bħal kollox, ġifiri dejjem ikollok l-abjad u l-iswed ta' kull ħaġa. U ximkien xi grey area importanti. Ma naqbel miegħek, ġifieri l-bieraħ mitħabib tiegħi minn barra kantant konna ġibna l-band tiegħu Volker u mitbattak f'qalbu l-ġimgħa. Kont nikkorrespondi ħafna miegħu fuq Messenger, eċetera. U dħalt fil-konfos hemmhekk u kważi surreali, ġifieri għandek persuna miet imma għandek il-konverzazzjoni għadha hemm. Ġifieri u forsi minn ċertu waqt allura tejn biex persuna ma jintilifx kompletament.
Yes. Bħal meta inti bħal artist probably tikkontempla fuq il-fatt li forsi dik il-famuża li kontu ħriġtu dik id-diska famuża. Tanti famuża li nsejta, bro. Jiena nsejta. Ma kiex il-ġener tiegħek. Xi sempat fajla kien. Luċija u Samuel, ġib waħda tajba. Ġib waħda tajba. U rajt il-video wkoll. Il-video xogħol jiena dejjem hekk daw il-ġgajti tal-ġen naħdem. Oħti wkoll għandha ġgajta tal-ġen madwara tal-nies u it was kind of like a collaboration bejn il-grupp ta' li konna iktar ta' triqna iktar rough around the edges tal-hip hop u oħti li dak iż-żmien kienu jagħmlu fil-femma tiegħi laqwa xogħol biżif ta' teleseries li qatt sar Malta b'Evangelisti u speċa it was that kind of collaboration. Il-punti li rrid ngħid li fej forsi sa l-avvent tal-social media, Facebook, Instagram, TikTok, etc. Di l-aspirazzjoni ta' immortalità sa' ċertu punt kienet klabb esklusiv ta' min joħroġ video ta' ċelebrità, ta' min jagħmel album, etc. Illum kulħadd għandu dik l-opportunità. So it has sort of democratized that sort of aspiration. Ġifieri ħaj naħseb li semmejt int huwa minnu, ma hemm dimensjoni. Saffiħor perswas. Kultant li niddejja li anke aħna bħala soċjologi li dejjem nipproblematizzaw l-affarijiet li social media qed joqtol ir-relazzjonijiet personali. Le, perswas li mhux biss. Multi-dimensional kif naħseb f'kollox hemm jien dejjem ninsib ambivalenza f'kollox. Eżatt. Għax inti bħali ċentrist. Iva, ma għaddejx ngħid. Nħares li x-xelluk f'ċertu aspettu, nħares li l-lemin f'oħra. Mela, biex immor l-ura, jien ċimkien għawek kelli mistoqsijiet għali. Mela, konet najdu fuq il-loba ta' Malta, Italja, fejn mi marret. Xitlet kwarti ilu. Tipparteċipa fi drammatizzazzjoni tal-Liner Ultra tagħha. Dik kienet World Cup Qualifier. U s-sena, 92 kelli raġuni, s-salbira, stra kelli raġuni. So kelli 9 snin, le, 9 snin għal dik il-ħabta. U għadu sallum ġirien niftakar bejwet u jħor fej konna bil-qeda, niftakar l-angolu meta daħal il-gol, niftakar dawk dik il-folla ta' dej kolla jqumu bil-wifqa, u niftakar il-gost enormi li ħadd, insomma kien l-qreb ħaġa għall-orgazmu mentali li qatt kont parteċipi fih. Issa, juxtaposed ma dak huwa l-fattu kolli, jiena kif nara, jiena għandi I'm very suspicious of groups. Jiena kif nara, per eżempju, meta nanna kienet toħodni l-mass meetings tan-nazzjonalisti, meta konna żgħar, jiena kont imur hemmhekk anke meta kelli xi jgħid bi stmerrija enormi li hawnhekk hawn element ta' aw patoloġizzar. Ovvijament ma konx nartikola, ma kont nħossni mal-ewwel li isma' aħna bħalissa deħlin f'xi ħaġa qed nagħmlu kuntratt ma' ċertu wħud li wħud fosthom jidhru xi naqgħu dubjużi. U ma naħsibx li hemm ħsieb kritiku u qed jiġi proċessat. Però minkejja hekk u minkejja li meta nirrazzjonalizza biex immur lura fuq il-logħba ta' Malta Italja, in-nazzjonaliżmu, mhux qed ngħid in-nazzjonalisti as in like love for the nation, narah pjuttost ridikol, kif daħal dak il-ballun kont ħammut u meta naħseb fuqha, jiġifieri bħalissa l-eżerċizzju enormi li qed nagħmel ġewwiċċi biex ma jaqbiżlix id-dmuħ huwa inkredibbli. Qed narhom jaħmar. Qed ngħidlek vera kont kommos u għadha tikkommovini. Għalfej jinteressani daqshekk lil Malta mhux jinskurjajt il-gows biex ma kelli xejn biex naqsam miegħu, għalfej. Għax naħseb Malta parti minnek. U parti int minn inti tista' tiġħadha imma parti minnek. U din narajjen, fil-sens ħalli nikkritika ħafna l-pajjiżi u maqdar u eccetera. U kultant anka sabna dawn kemm kien nixtieq imparparlem imur Scotland fil-Highlands nittraċċa l-eruq u ma mhux għax probabbli vera neqbem. Xorta parti intrinsika ta' intmin tal-identità tiegħek u meta dik l-estensjoni tiegħek tagħmel suċċess xi ħaġa f'logħba futbol. Tista' tkun xi ħaġa oħra. Dika tivvindika int minn int sa ċertu punt. Ġifieri inti tgħid li s-self-esteem tiegħi parti minnu huwa infurmat mill-fatt li nies li jiena ngħid li huma
jew li jiena f'moħħi Tista' komputajt li dawn huwa tidentifika parti magħhom. minni b'xi parti estiża. Iva. Iżid fis-self-esteem tiegħi meta nagħmlu xi ħaġa tajba u tnaqqas l-esteem tiegħi meta nagħmlu xi ħaġa Il-ferħ li tħossu kol. dubjuża. Ħantik eżempju, forse naqa kontroversjali da għal-Maltin. Meta reħbħu l-ordi l-Eurovision Song Contest. Sewa. Jiena ħriġt indoq. Għax għalija kienet reħbħa tal-mużika tqila li hija l-ewwel bandira tiegħi fuq il-bandira Maltija u b'nadar oħrajn li forsi nħoss affinità. Il-metal għalik hija iktar il-familja stiża tiegħek mill-pajjiż. Iva. Vera għamilt ħażin li bdejtu dal-podcast. Le, Nipprova nikkontrasta. Kapaċi nagħmel argument oġġettiv fuq kollox minn politika ta' futbol, eccetera. Ħanaħbi l-fliexkun. Futbol sa ċertu punt, għax naf nitlifaw kol, speċjalment fejn jitlu Florjana, għax it-tim l-support, ja. U naf li żomm mal-belt, jew għandek xi ħaġa mal-belt. Le, missieri mill-belt u kelli hija li kien jilab mal-belt. Allura xinaqa mal-belt. Imma tant kemm l-ewwel ħaddimna liha biex ħadu l-ewwel post, ma kienx random dik, dak konna kollha connected, kulħadd jibgħat l-emails, make sure li tivvotaw lill-lordi. Subkultura minn taħt. There was an organization process. Anka jekk ma naħmluhomx bħala band, ma l-fatt li qed jirrappreżentaw l-Iżgħar. U ridu. U ma kienu famużi ma'kom qabel? Ejja, konna ġana. Konna ġana. Ma jdejqunix, ta' jisom il-kies. Però irrelevanti, speċi kienu xexbuk jew le, setaw kienu mandra totalment u d-diska kienet ħażina. Il-fatt li reħbħu huma għalija kienet daqqa ta' pom fuċ kulħadd li jobbot il-mużika tqila. Anka inkluż pajjiżna u li dejjem ituna hard time. U għaw Malta naħseb kulħadd issa sar aċċettat, kulħadd li forse qabel kellu timbru jew stereotip. Aħna għadna nsofru minn imma. Dak maħmuġ, dak ignorant, dak drogat, dak satanist, dak okkultist, Postijiet fejn tinbidel, però naħseb hemm postijiet fejn ukoll aħna anka l-hip-hop għadu ftit suġġett għalija. Anke tkun kollha gangsters, kollha kriminali, kollha. Meta ġejt lura mill-Ingilterra, u konna jiena u kombinazzjoni l-tqajt ma' ħabib tiegħi li kien mixxena hip-hop ukoll fuq l-aeroplan. U konna libsin hip-hop, konna bjew morna xi kunċerti, sawla konna speċta in full regalja. U aħna unaddu minn ħdej fej ċekjaw lek il-bagalli speċta jiena fl-istorja. L-istess aħna dejjem waqfuna. Ħadd ma waqqafni ġifieri. Ħalla l-aeroplan kollu u dakinhar waqfuni. Aħna dejjem waqfuni u lajna naqaħes li ġifieri staqsu għalfej. Aw Malta ma jwafquni ġax ħafna prossimità u nis jafuna più o meno. Imma meta ra fejna mill-lordi. Imma meta nsifru diversi drabi biex ndoqqu barra f'ċertu pajjiżi jwafquk mal-ewwel. Jekk tkun daqqa samrani jwafquk iktar. Yes. Sħabi. Dik kellna ċajta, kellna ħabib dejjem nsellim l li kodna kull darba li niġu fil-QA tal-passaport dak il-ħabta ilu tagħna ġifieri xi 15-il sen ilu. Ma ftakar darba dorna naqgħu mhux ħażin mhux xi. U dejjem il-grupp jagħmel mħatri jekk hux se jwaqfu lil Damien jew le. 9 out of 10 times jekk votajt li iva terbaħ. L-istess. Sejġ konna. Għanna naqra episodju ta' daw ċirkustanzi. Lura l-identità, però. Sorry. So, mela, jien nieħu l-identità tiegħi mill-informazzjoni ta' sottokultura jew tal-kultura jew hemm xi gruppi differenti minn fejn jiena diġi informat. Mela. Ħankunu naqa' soċjoloġiċi. Għal ħafna snin. Qabel nistgħu ngħidu hekk il-qawmin tal-postmodernizmu. Għal ħafna snin. Konna nitkellmu b'master status li jinformalek l-identità tiegħek. Mela Abigail hawnhekk hija videographer għall-argument and that is her identity, kif tiddefinixxi lil nfisha. Ma' żmien bdejna naraw ħafna iktar frammentazzjoni, anke bdiet tidħol iktar id-dinja tal-ħin ħieles u possibilitajiet fejn timraħ hemmhekk, jiġifieri x'tagħmel fil-free time tiegħek. Skużani. Bdiet tidħol ukoll il-mandegu. Għandi s-sigaretti. Bdiet tidħol ukoll l-aspett. Sigaretti għax qed-timmissjom jew sigaretti għax. Għadni s'issa ma salam semmejthom ħadd qabbadhom li. S'issa għadni le. Imma bdiet tidħol ukoll Sorry, skużaj, ma li mbagħad beda dieħel il-ħin ħieles fl-equation. Ġifieri
U beda kien hemm iktar idiosinkrazi tal-karattru. Inti jista' jkollok identità frammentata. Ġifieri, mela Abigail biex nagħmel eżempju tagħha, taf tkun videographer fl-istess ħin tħobb l-annimali u dak parti integrali. Ukoll forsi kif tirrifletti fuq anfus nifisha, anke kapaċi tiddeċidi tivvota xi jew le jekk gvern jew partit jew liema partit qed jagħmel l-iktar għad-drittijiet tal-annimali minn għandu l-iktar proposti qed nispekula. Ma imma ġifieri jkun ħafna xus. Ma sibx li sejjer il-bot, l-analisi. Le, prova nanalizzak miftit. Inti għatlu minn qabel tħobb l-annimali. Semmit il-klip, ġbarta informazzjoni ġbarta waqt li qed nitkellmu. Jiġifieri magħmulin isna minn dawn in-nies żgħar ta' interessi differenti, nimirħu b'mod differenti, issa f'ċertu nies il-mod kif ħad tiddefinixxi lilek innifsek ħajġi identifikat l-iktar ma x'l-iktar li joltu f'ħajtu. Naf il-taxi driver li wassalni u kellna konverzazzjoni interessanti x'tejn żommu mal-Liverpool fuq x'sa nagħmlu da season. U beda jgħid tant kemm iħobb il-Liverpool għax li tidher iffissat iktar minni, se jiena fissat nara. Għalli tant kemm jien iffissat, għalli li għandi l-istidel kollha tal-Champions League impinġija fuq sidri. Fuq dari l-emblema kbira tal-klabbat. Jiġifieri tant kemm iħoss din sens ta' affinità li l-identità tiegħu hu minnu kif iħares liħ nifsu mhux just taxi driver ma supporter ta' eċetera. Timbra fuq ġismu kif hemmhekk tara li tant kemm din sens ta' affinità li lest li jittimbra fuq ġildu għal dejjem kontra għal dejjem jiġi xiġri minn Liverpool, eċetera. Dik qed tkun hemm. U di rridu nifhmuha fejn jidħlu aspetti ta' fandom, aspetti ta' subkulturi mużikali, ta' fashion għal-politika u kollha minn għandu l-emblema tal-Labour Party, l-antika toċa fuq daru jew Wichmintoff jew il-Maduma taf kif. U ġorru ċertu pride li tant kemm bi parti mill-identità tagħhom ta' huma minn huma kif jiddefinixxu lilhom infushom. Li lesti imorru lejn daw l-estremi. Bħal l-estrem li kelli f'ħajti jien bil-mużika tqila jekk tara fejn flusi jien fil-mużika għal-kitarra għandi 12 għal-albums, għandi kollezzjoni kbira, ġifieri. Bħala soċjologu. Naħseb tajb li ma we don't problematize this. Fis-sens. But I think we should look at it. Tik ħafna sodisfazzjoni, tik ħafna gratifikazzjoni. 100%. Ma jiena nipprova kemm jista' jkun minn oġġett noħoloq, and maybe this is problematizing. But that's what I do. Minn oġġett noħroġ kemm jista' jkun nuances differenti. U niprofa nkun oġġettiv kemm jista' jkun, ovvjament kollox għaddej mill-membrana tal-esperjenza suġġettiva tiegħi, però nipprova u naħseb kapaċità li pjuttost għandi li nidħol fiż-żarbun ta' ħadd ieħor, nipprova nifhem u x'qed jieħu x'inhi l-payoff għalih anke peress li parti mix-xogħol tiegħi. Naħdu naqra whisky qabel ma tagħmel l-kumment. Le, jiena għal Kilkomen għadni ma tallimx ngħidha episode. Hemm ċans għal tat soħra jew. Hemm ċans għal tat soħra. Dejjem għandi l-ħin. Li rrid ngħid li nipprova kemm jista' jkun nara oġġett frammentat kemm jista' jkun gradazzjonijiet biex imbagħad noħroġ speċta jew ma noħroġ jew qatt ma tasal konklużjoni għax tajt isma' dil-ħaġa wis komplessa, m'għandix il-fakultajiet mentali biex nipproċessa kollha, imma jien hekk nara issa ma nafx. U naqbel, ġifieri naqbel li dawn il-sottokulturi, kulturi, il-fatt ta' nazzjon, naħseb jagħmlu ħafna affarijiet tajbin għas-self-esteem, però naħseb ukoll li hemm l-opportunità għal-pathologization. Ovvjament, bħal kollox, fis-sens. Eżatt. We just need to be aware of it and monitor it. Hop dak il-whisky, għasfukarni xismu xil-sej. Kilkomen. Single malt jew le? Ma taffordjawhom xi single. Le, tal-Friends Day sorta sawt. Onestament, ma nafx jekk single malt li naf ngħidlek u li huwa whisky imdaħħan, smoky whisky, u għandu smoky għabieħ. Anke tu single malt, peress li għadu l-ħin. Jekk għan jħdu ftit, xorta nżidu naqa coke għax ikissirni. By coke means cola, le, mux
Sorry. Affiġnija, bro. Affiġnija. Mela. It is a single malt whiskey. Okay. All I can tell you is it's delicious. Li nasib bil-kola issa jkun għad fuq teħxi ftit. Ma. Probabli Liberali. Inkella nibda ngħidlek ħafna iktar ċuċati mill-li qed ngħid. Mela, xej bro, mela, ek bizzejiet ma nafx. Di ta' xarb, ta' xorb. U kemm għandu bżonn ikollok xorb fit-tazza għadni ma fimtix. I don't know what grok. Tajjeb, grok. Ix-xeħta ta' grok xini. Tajjebek, aċċettabli. Għamil tiktar għalik, imma. Daw l-accusations. Dejjem għat li tal-hip-hop naqaw il-ġom tos. Le, perswa naħseb. Konċertu arroganza, Naħseb għanna ċertu protagonizmu iktar minn ħaddieħor, hemm ħafna maċizmu fil-hip-hop, hemm element straordinarju. Ma nafx ma'kom ukoll. Santi wkoll fil-metal. Ta' kompetizzjoni wkoll, bejnietkom. Għana waħda mill-affarijiet ċentrali tal-hip-hop hija ir-rap battle. Ġili rajt rap battle? Iva, għandi għedja. Hemm rap battles li huma ġifieri from a literary standpoint ma nafx hemm x'affarijiet li kienu miktubin daqstek intelligenza b'daw l-osra rap battles, inti li m'intix mix-xena tal-hip-hop u rajt il-battle ta' Disaster. Palessa l-ebgħir ma nistawx naraw għax isa x'kien jismu dak. Oh my God, they killed Kenny bil-maska, bil-bini. South Park, għanna ċaġora nkomu. South Park kien trement. Kenny. Ibinti bħala soċjologu temmen li u għawek fej ma naqblux eżattament li this socialization or man as a social animal hija xi ħaġa li hija learned behavior. Jena l-bniedem mux għaxijena fil-sens maħiġ bdiet teori, miex oriġinali, nsibuha f'awturi klassiċi fis-soċjoloġija u anka filosofi klassiċi wkoll. Nemmen li il-bniedem meta tirriduċih għal l-iktar ħaġa bażika tiegħu huwa repository ta' instinti, ġifieri għandek l-instint distruttiv, aggressiv. The predator instinct ukoll. Mbagħad għandek l-instint prokreattiv, kreattiv, il-libido, l-instint il-ġibdiet sesswali. Mela, għandek il-libido, l-element distruttiv li huwa Thanatos ngħidulu. Fil-fatt x'inhu x'tajdu? Thanatos. Thanatos? The Greek god of the underworld. Okay, u liħor huwa l-element predatorjali. Le, dak l-element predatorjali Thanatos. Huwa l-istess wieħed, all right. Aggression, destruction, dawk tip ta' elementi. Mbagħad għandek l-element iktar sottili, libidinus, the libido sort of dimension, the procreative urge li anka nsibu f'ħafna nisa, per esempio. Mux nisa biss anka rġiel ukoll. L-element ta' xewqa l-prokreazzjoni, immaġna li ħafna għandhom fis-sens, anka jekk ma naħseb if you break it down to the instinct level kif qed tajt int, anka l-fatt li jiena nkun irrid nagħmel mal-mara jew mal-arusa u ma nagħmilx baby, naħseb ġejja informata ħafna mix-xewqa tal-bqija ta' ġismi li isma' bro għamel baby, ma mbagħad nirrazzjonalizzaw jekk nagħmel baby ħammurnejx fil-microwave space. Naħseb li dawn huma drives bażiċi fl-individu u jekk ma jkun hemmx dak is-saf soċjali internalizzat anka fil-personalità tagħna, mela x'qed ngħid, jien qed ngħid li immaġina jekk ma jkunx hemm regolamentazzjoni soċjali, ordni soċjali, anka ordni morali, l-individwu jaqal daw il-ġibdiet instinttwali. Ġifieri inti għandek bżonn jien fis-sajf pereżempju, fis-sajf tħoss sħana ma jkollokx xabtit toħroġ jien t-shirts u shorts eċetera, hekk tkun possibilità toħroġ erwien, toħroġ ħabba sħana, imma ma toħroġx għax għandek xi ħaġa tirregolak. U l-istess daw l-instinti għandhom bżonn regolamentazzjoni. Il-bniedem ma t-distingwix xejn mill-annimal. Mhux qed nagħmel riflessjoni ħażina fuq l-annimal għax ħafna drabi jalmuna iktar kif għandna nġibu ruħna sew mill-bniedem. Issa meta jibda ikollok din l-abilità soċjali qed ikun pjuttost Durkheimjana u jiġifieri jekk xi ħadd interessa jaqra iktar fuq hekk, ifittex hemm il-Durkheim
Soċjologu klassiku tal-seklu lejn l-aħħar tas-seklu 19 bidu tas-seklu 20. Jekk inti titlef din l-abilità regolattiva s-soċjetà, daw l-impuls institwali jibdew joħorġu aktar fil-bniedem u jkollok tendenza għal anka kollass soċjali. Ġifieri s-soċjetà ssir ħafna iktar kaotika, devjanza u kriminalità jiżdiedu u s-soċjetà kif nafu għallum. Tiddiġġenera fix-xejn u fuq dik ħanabdu wkoll. Immaġina d-dinja pjuttost apokaliptika biex forsi nieħdu impressjoni. Darwinjana ta' Mad Max. Marka jaqbel jibki bil-fer fejn u Mark? Ma nafx Mad Max rajtux. Le, Mad Max ma rajtux. Dik id-dinja futuristika Però apokaliptika. rajt ħafna images tiegħu. Ekket nitkellmu. Rajt forsi esagġerata, ma xaġa. Dinja Le, distopika. naħseb li hija possibbli li naslu għal deġeneraw sa dak The Purge, il-punt. rajtu The Purge? The Purge. Le, jiena ħana l xtrajna, ħana rajna Abigail. Stax nirreferi għali għallu, nalla, dak ta' il-film li tispiċċa s-soċjetà u kun hemm dak ir-raġel bit-tifla. X'inhu? The Road. Rajtux da. The Road vera tajb. It's basically the whole premise is when is it okay to give up, kind of. Li konna ngħidu fuq X'inhu film Amerikan jew Amerikan dak kien? Okay. American Post-Apocalyptic Survival. Dinja Fej bażikament, apokaliptika. insomma lex nfotilhom il-film. Imma bażikament, the moral question is when is enough enough. Eżatt. Sewa. The Purge ukoll, naqa differenti li interessanti li fl-iskript, min ikun qed imexxi li huwa Donald Sutherland, wieħed mill-iktar atturi favoriti tiegħi. Ikun il-President, insomma, dawn jarfu s-sistema il-gvern jaraf li daw l-impulsi istintuali tinsemmu distruttivi, aggressivi, eccetera. Joffri l-hom opportunità, time window ta' xi 24 sija, where you can act out any form of aggression, even murder is legal. Wow, okay. Ġifieri dan jaraf li tant kemm hemm bżonn li ikun hemm kontroll ta' dawn l-impulsi li pija tas-sena, pija ta' 364 ġurnata, kollox kontrollat. Imma f'dik il-ġurnata għandek il-time window toħroġ dan l-impuls. Testernalizza l-fantaziji makabri kollha. Eżatt. And then it Embrace Jung's shadow like you it's embrace your Thanatos. Your Thanatos, wow. U ktib diskussa. Fil-fatt hemm episodju ta' Rick and Morty fuq hekk, ma nafx għax rajtu The Purge. Rick and Morty ġili rajtu? Le. Rick and Morty bażikament huwa South Park on every shade of steroid under the sun. South Park joġobni. Imma da konċett ta' Thanatos, ktib diska ma' band oħra li għandi, ġajt ħalt magħhom wara xi 30 sena, Alex Vandals. U l-ewwel diska li ktibt hija din, Thanatos Rising, fuq ħtieġa li inti kultant tħalli dak l-element, dak l-impuls joħroġ Naqbel. U s-sib mod kif toħorġu. Naqbel, u naħseb il-nis xorta per eżempju, kif qed ngħidlek għandna moral jiu-jitsu, però issa il-gladjaturi. Eżatt, issa l-gladjaturi tagħna pereżempju lum il-ġurnata saru l-UFC. Ma nafx għax rajthom daw li jitlu f'gaġġa u and there's very few rules. And it's very bare and it's very, very brutal. Ma nafx għax rajtu ġifiri. The level of violence. It's almost, yes, li hemm ċertu regoli, per eżempju, jekk xaħat qiegħed martu u ma tistax ittieħ dak li jsejħu la football kick. There's kind of a few safety, but very few, ġifiri. But when you try to personify yourself in that person's body, meta tagħmel naqra empatija hekk tajt madonna l-istress li suppost qiegħed taħtu dak il-bniedem bħalissa hija straordinary. Because you know you're standing in front of someone who can potentially kick your head clean off, ġifieri. Biex neġa' mmur ftit lura l-mużika, għax l-ewwel saqsejtni fuq speċi tifsira tal-mużika tqila lik. Sa ċertu punt, speċjalment meta tkun fuq il-park jew tkun xi rehearsal vera intensiva tajba, ikollha dal-istess effett fuqi. This sort of cathartic element, this vicarious release element li inti toħroġ il-mużika tagħna anke meta tisma' biċċa mużika tajba tajt xrif bestjali dak anke kif niddeskrivu l-mużika tagħna hemm ċertu aggressività. Rif jaqsam. Rif jaqsam. Kissirna kull mem. F'ajna l-alla. Let's be clear. Ma tifmu l-punt jiġifieri għalina jissu dak l-ambjent leġitimizzat, speċjalment waqt kunċert, l-emozzjoni li tħoss, dik il-connection li tħoss mal-udjenza. Manka l-idjoma nfissa
dak it-toqol tal-mużika taf kif, toħloq da sens ta' release li wara konċert ħossok wow, taf kif. Straħajt. Biex immur lura is it something we learn? Jew xi ħaġa li It is learned primarily through socialization with others. Ġivi tibda miċkunija, għalhekk importanti per eżempju li kollok familja li kemm jista' jkun tiffunzjona f'diversi modi, li kollok sistema edukattiva tajba, effiċenti, li bażikament joffru dak il-kumpass morali, dak il-gwida biex persuna jkollu edja tajba dwar x'inhu aċċettabbli u x'mhuwiex. Taf kif, u meta jkollok dak il-blaring tal-boundaries, mek għandek il-problemi. Skużani l-ewwel isni wieħed ser ma bdew jgħidu li xi ħaġa minn wara ma bdejx nifhem baġġi jgħidu li f'idnejja, bażikament minħabba l-cards li għandna diġà kellna l-ewwel waħda, se jkollna mmorru bil-fors naf li kontra qalbek għal cigarette break. All right, tajjeb. La għaxxa kontra qalbi. U vera tajjeb għal-whisky. Għatlek li vera tajjeb. Għawtel ilna l-filmat u ħajkonna naqilbu sound. Jina ma ta' kont zaħir, niftakarni jina u hija nilbsu flok aħdar u abjad tal-Florjana u ninżlu x-xara biex forsi jara Nazarena Lamango li kien figura imponenti ħafna fil-istorja tal-futbol Florjaniza biex jażal 4 players biex jilabu mal-miners jew youths dak ismiex kienu jissejħu. Għalajt kienek kif semmejt li anka meta tkellimna, kien hemm 4 li jintaslu minn eċiren, mhux mijiet. Ġifieri x-xara mimlija. U ma kienx jiġi żarenu jgħidlek, inti tajjeb ħafna ta' u kien jgħidlek intix tajjeb għalaw sibi. Kollok 8 snin, wara dar tikbi, you get over it. Taf kif? U mbagħad timraħ f'xi ħaġa oħra. Imma llum anke jekk tiġi laħħaf xi ħaġa li ħantuk medalja għax ipparteċipajt. You know what I mean? Wejja. Dik mhux il-mera vera tas-soċjetà. Allura qed nibdu ħafna illużjonijiet. Forsi tajjeb xi ħaġa oħra u tinkoraġġih dak li jkun xi ħaġa oħra. M'intix tajjeb fl-atletika, jien ma kontx tajjeb fl-atletika, ma kont tajjeb fakk fl-iskola. Ġifieri, I mean, u hemmhekk bdejt is-self-worth tiegħi. Ma kellix bil-fors inkun neċċella f'kollox għax dik mhix xi ħaġa reali. Mhix xi ħaġa reali. Naqbel, u anka insibha ftit krudili, ġifieri meta inti taf li xi ħadd mhuwiex kapaċi mhux maqtuħ għal dik il-ħaġa. U flok tajlu l-verità x'inhi biex hu mbagħad jkun jista' jkompli bħajtu u forsi jimrax x'imkien ieħor, kważi tkompli tikkastigah b'dawn l-iskużi puerili biex hu ma jħossux ħażin falliment. Whereas il-falliment għalija l-ikbar għallim, biggest learning experience, għax inti tagħmel żball ta' dak li żball tħoss il-konsegwenza ġo fik li isma' dil-ħaġa jekk ħassirek inti ħatħossok dak il-mod, and you internalize, jrid issir parti minn ġismek dak it-talim, u naħseb li it-tfal meta nrabuhom hekk kien it-tfal ma nrabbihomx hekk, ġifieri it-tifla għandha 5 ġieli tiġi tkanta li xi ħaġa ngħidilha good try qalbi ma naqastonata, jekk trid nistgħu speċa nippruvaw intejbulek il-qagħda tal-eħnek, but I'm very objective, obviously after I hug her and I kiss her and everything else. Però I want my children biex jikbru mux jisom edin il-repjat fil-bubble rap, imma jekk għat ħajkollhom jaffrontaw affarijiet diffiċli fil-ħajja li żgur ħajkollhom jaffrontaw, irrid nibda bil-mod id-dozat u intelligenti forsi li nħejjhom għal dawk it-taqtijiet għax inkella I'm just setting them up biex ikorru daw. Eżatt, diki għax ħaġa ġusta ħafna, xi ħaġa unfair immens narajin. Mela, all right, edin live, edin l-ura, erġan l-ura. Mela, jena bżuqal, jow insomma, bazzament fuq l-istess binarju. Inherently evil. Is man, according to Dr. Albert Bell, inherently evil? Very good question. Għaw ħafna min jaħseb li il-bniedem jitwielet tajjeb. The Rogerian sort of philosophy li nintaqaw ma' Carl Rogers fil-psikologija li għajt that man is basically inherently good. Pero jek naħseb naqra l-evidenza tal-istorja, u għet jisib episodju korroħ fl-istorja tal-umanità, stejja ta' ġenoċidju naqbdu winna fil-boru għal-Holocaust tal-Lut, u niġu
għal ġenoċidi li saru fil-Balkani, fil-gwerra fil-Balkani, ġifiri. U tant kemm tara dil-kapacità nata ta' moħrija fil-bniedem li it really puts the whole idea that man is inherently good to question. And it sort of also vindicates the idea li hemm ċertu element distruttiv fil-bniedem, element ta' resentment, ta' ejra, ta' ħdura, li ma sebiex speċi oħrajn. Xo meta semmejna l-lupu, meta l-lupu joqtol normalment għax bil-ġuħ, jew kella biex jistabilixxu lilu nnifsu fil-ġerarkija, ma l-bniedem kultant joqtol għax jew gost joqtol. Allora jek nirrispondi dik il-mistoqsija, jiena l-evidenza timbutta lejn l-idea that man is inherently evil u li għandu bżonn dawk il-punti ta' referenza li semmejna qabel biex ipoġġuh fit-triq it-tajba, biex jirregolaw l-imġiba tiegħu. Jien ma tantx indaqshekk ottimist u pożittiv fuq l-umanità għax l-istorja turi il-kontra. Ġifieri jiena bniedem, mela ħanieħdu din ħobb insemmija fil-klassi ta' soċjoloġija tiegħi, soċjoloġija tad-devjanza. Mela nitkellmu fuq il-bniedem nazzjonali, l-enfasi fuq cost effectiveness, etc. U jekk nieħdu n-Nazisti kienu tant kemm kienu jirrappreżentaw dal-sforz fuq razzjonalità li tibda tara li meta wettqu l-Holocaust hemm trajettorja, ma l-ewwel bdew ipoġġu x'kienet l-ewwel analiż tal-problema qed tkun razzjonali x'kienet. Problema kienet għad-Nazisti il-lut għal raġunijiet eżoteriċi, l-aljanizmu, eċetera. U forsi anka minħabba ċirkustanzi soċjali fej l-lut kienu dominanti f'ċertu aspetti u forsi ħafna li kienu qed jisofru minn sitwazzjoni negattiva ekonomika bdew jinterpretaw ir-realtà ħabba fek. Jista' jkun kien vera, jista' jkun lemma mhux se nidħol fiha. Imma allura identifikajna s-soluzzjoni. U identifikajna l-problema, bdejna nfittxu s-soluzzjoni. L-ewwel bdejna xalija l-umanità għandha responsabilità kollettiva l-Holocaust u l-mod kif trattajna l-lut. Bdejna billi nitfawhom ġol ghettos. Għal-bidu s-soluzzjoni jekk kienet ħaġġuhom minn fejn kienu joqogħdu ghettos apposta l-lut. Sanitary conditions tajbin, pożittivi, ġifieri, u bdew jirrealizzaw li it's not a cost effective measure, bdiet ħafna flus qed tinvolvi ħafna riżorsi finanzjari, trid il-konserġ, trid in-nies li jkunu qed jiċċirkondaw il-ghettos biex jaraw li l-lut ma joħorġux minn hemm. Mbagħad morna soluzzjoni naqra iktar effiċjenti, allura bdejna il-lut ta' parsi ngħidulhom ġina għal dawra fil-foresta u flok ħadgawd il-foresta fil-verità kienu il-firing squads armati bdew jisparaw fuqhom bil-single rifle shots, firing squads. Ovvjament, hemmhekk għandek iktar ħela ta' riżorsi xed taqla soldati minn fuq potenzjalment il-front u l-Ġermanja kienet tiġġieled fuq ġi fronti, ma ninsewx. Qed taqla soldati qed tuża l-munizzjon, qed tuża riżorsi biex jħafru l-qobra. Allora morna soluzzjoni oħra flok daqshekk soldati ma nużaw spendaw machine gun. Ġifieri ħriġt il-lut, ħriġthom mal-foresta biex jgawdu naqra arja u bdejna nużaw il-machine gun, another cost effective measure. Then we realized that even that is expensive, għax qed nużaw il-munizzjon, xort qed naqlaw it-truppi, xort qed nużaw is-soldati biex jħafru l-qobra tal-lut. Mela ejja nġallu l-lut jħafru l-qobra tagħhom stess. Allora ħadnihom il-foresta, benilhom l-idea li ħanoħduhom biex jaraw l-ambjent, badnilhom li issa idinaw ħafru ftit. U li kienu qed jħafru kienu l-qobra tagħhom stess, allura salvajt ir-riżorsi. Immank u għazzajt il-machine gun, spandaw, tiltom. Immanka dik bdew jirrealizzaw li xorta għadek qed tuża truppi, xorta ħafna riżorsi, allora morna l-soluzzjoni finali, soluzzjoni super razzjonali. Li kienet ġejja the-term, ġejja minn hemm li kienaw daw is-soluzzjonijiet kollha kien hemm il-ghettos, kien hemm il-firing squads, kien hemm diversi. Ma kontx naf li l-final. U mbagħad morna soluzzjoni finali
li kienet iż-Zyklon B, concentration camps u Zyklon B. ċfir il-gas li kien ekonomiku biex tipproduċih, dejjem qed tuża l-element razzjonali li bniedem sofistikat fix-xjenza, eċetera. Li bniedem imma mingħajr umanità, li bniedem mingħajr valuri, li bniedem mingħajr l-ebda livell ta' sofistikazzjoni spiritwali. Għax inti biex tasal għal dak il-ħnisrijiet li waslu għalihom in-Nazisti. There has to be pa konvent li bnidem iżinħinit li gudda ma konniex qed nitkellmu fuq bnidem jew tnejta. Sissa sal-lum għadna m'għandniex evidenza diretta li Hitler ordnhom daw. M'għandniex evidenza diretta. Nafu li kien hemm uffiċjali oħrajn high ranking Nazis li kienu ordnaw il-kappit ta' konċentrament imma min eżatt mara l-Zyklon B ma nafux. Imma kellek diversi persuni involuti fl-amministrazzjoni stess, ġili kien jużaw il-lut stess biex iduru fuq xulxin. Wow. Jiġifieri x'in tara dan kol taqpa konvint li bniedem jitwilet tajjeb u ejja għandaqux il-bambin. Taf kif? Mela. Mbagħad naraw il-ġenoċiġi li saru fil-Balkani. l-istoria miżawda evidenza tal-kapacità tagħna. Il-kapacità tal-uman. Anka kif inbniet l-Amerika, l-Aborigini, biex l-iskjavitu, certainly. Naħseb we have a proclivity to evil. Let me try and back it from my side. Tal-bniedem jiġifieri ma ssibhom fil-annimal, sal-wisket jaħdem. Ma ssibhomx fil-renju tal-annimali. L-element pereżempju ta' ħdurija, ta' tertura, eċetera, il-gost milli tkisser xi ħadd ieħor u mhux biżbazzjonijiet fiżiċi immanka bil-sinek. Torment. Ġifieri l-kapaċità tal-bniedem mal-ħażen huwa trement. Mela. Għal-grazzja tal-Alla. Ħanispjega naqbel naħdi. Issib waħdit li mhumiex hekk. Ħanispjega naħdi. Mela, jiena nara elementi, I think there's an element for me that is man justice, there's l-element ta' predatur li inti l-ewwel semmejtu, embracing our Thanatos. Li huwa l-iktar element primordjali tagħna li aħna noqtu meta niġu darna mal-ħajt noħdu azzjonijiet li huma tal-annimali, which is definitely not the most humane way. Għar minn annimal. Jien naħseb li hemm minnu kapaċi jkun għar minn annimal, però naħseb li hemm naqra sfumatur li nixtieq nesplora. Mela. Li jena jirnexxi li meta jkolli dari mal-ħajt nirreaġixxi b'tali mod li noqtol jew nikdeb jew nisraq eċetera eċetera. It's part of the fight or flight kind of you're putting me in a survival mode fejn jiena ħajkolli ninterpella l-fakultajiet tiegħi kollha pjuttost primordjali biex niddefendi id-dritt tiegħi ta' sopravvivenza. Imma sopravvivenza tiegħi jew tan-nies li nħobb. U semmek I don't see any evil afoot. Jien naħseb li għax kif attenti għax li l-pup għalija that's not evil, that's just tragedy jekk jiġi lupu u jitfaċċa li għandna Depiro Street tasli ma jkolli t-tifla. Ma naħsibx dak il-lupu huwa evil, naħseb li din hija traġedja u dak is acting out its nature. Naħseb li mbagħad l-ewwel sfumatura ta' ħażen evil kattiverja tibda meta we start toying mal-poter, meta jiena nibda noqtol biex nibda tiela il-ġerarkija soċjali li fil-bidu aqqas tkun daqshekk evil, it's the kind of gateway drug to the pleasure payoff li inti jibda jkollok meta tibda tagħmel l-affarijiet ħżiena. Ma naħsibx jiġri bħal malupu joqtol biex ikollu iktar aċċess għal status fil-pek tiegħu. Naħseb meta dik il-ħaġa ssir, I don't like it at all. Però it's not the worst one still. Jien naħseb the evil starts meta inti akkwistajt ċertu ammont ta' poter u il-poter issa one qed tisker fil-poter u tu qed tisker ukoll fil-pjaċir li tik it-terrur li qiegħed toħloq. Jiġifieri hemmhekk that's for me where evil starts, when you start deriving pleasure from someone else's pain. Right? Jiġifieri sa ċertu punt għalija anka kemm kien sistematiku dan il-proċess li għaddejt minnu and how heartbreaking u jibes kien biex jiena noqgħod nisma' dil-istorja ma kellix idea dwarha. Xorta
per eżempju, ma nafx għax rajt, meta Saddam Hussein, edha fuq il-YouTube, meta Saddam Hussein ħal parlament Iraqin. Rajtu dak. That is the Brutal. ultimate dramatization of evil I've ever seen. Ġifri, tkexkxek, bażgament, għal minn marax, long story short, Saddam Hussein jirnexxilu jerbaħ asnaf kif rebħu il-parlament, fil-parlament qed jagħti speech li tradituri issa ħanoqtluhom kollha u jibda jgħidilhom wieħed. U inti ma tkunx taf jekk inti x'parti minn dik il-lista. Allura l-konsegwenza kienet ħafna nies kollha jqumu bil-wifqa sejrin Viva Saddam! Viva Saddam! U tarhom qed joħorġuhom wieħed in-nies li taf li ħajfpuċillaw jew ma nafx eżatt kif joqtluhom. Imma ħirġin u għadhom bid-disperament jgħidu Viva Saddam, ġifieri għax umiljazzjoni, ġifieri anka sal-punt li dal-bniedem ħajoqtlok qed iġġalek tiċċelebraħ. Il-krudeltà li jrid ikollok għal x'ismu. Issa, if man is inherently evil ma naħsibx li forsi ma naqbilx miegħek ftit li ma naqra fil-fatt hemm min qed jikbi eċetera, vera xokkanti edi. Il-puntu li kont nsemmi hu li ma naħsibx li bissija il-kilba l-poter li ġalek tagħmel dawn l-affarijiet. Meta ħafna mill-uffiċjali jkunu involuti fit-tmexxija tal-kapijiet ta' konċentrament għal nitkellmu fuq atroċitajiet kbar. Saqsuhom ma xi motivak. Bażikament ir-risposta kien daw kienu l-ordnijiet u jiena qatt ma id-deputajt, I never doubted these orders, għax ġew minn fuq. Allora, dik tixet li... Għalik, how evil is that person that says that? Ħanajdlek, evil is the absence of good. Naħseb li f'sitwazzjoni fej il-saħan kun naqra forsi ċertu nis forsi għan sorprendijom naqra. Ma meta bniedem jitlef is-sens ta' Alla, issa mhux qed ngħid Alla kif niddefinixxuh. Kodiċi morali. Mhux kif niddefinixxuh fir-reliġjon Kattoliku jew fl-Islam eċetera, imma meta nittilfu d-definizzjoni ta' jew id-definizzjoni ta' Alla u nitilfu anka forsi anka l-imħabba lej Alla twassalna biex nibdew niġġustifikaw kollox. Ġifieri tgħidli were those people inherently evil? If evil is defined as the absence of good, then yes. And they deserved all that they got, in my opinion. Palma Saddam ukoll ħali ħaqqu. Yeah, I mean, I think evil... U Gaddafi u il-totalitarian politicians kollha. Jiena lija. Yeah, I think evil, short of, għalija, there's still gradations to be observed anka in evil. Ġifieri naħseb li jiena nuri anka ċertu kodardja. Forsi Gaddafi nerġa' nirrifletti fuqha forsi l-mod kif inqatel kienet naqra oxxena. Ġifieri setgħu mmexxew b'mod naqra iktar. Dinjetus. Gaddafi kif. Mhux ġabruh minn kien qiegħed bħal Ġorġin jistaħba. Ġokanna. Hemmhekk kienu qatluh mal-ewwel. Jidir li jemmek qatluħ, niftakar dawk l-immaġini, kienu naqra. Jien anka l-immaġin ta' kif inqatel Saddam Hussein, kexkxuni, jaħseb wara ta' Gaddafi. Jien naħseb, he was beaten to death, u xalis, ġiviri dik il-realtà. Ta' Ceausescu rajta? Ta' Ceausescu ma rajta Mussolini u koll li jadisturbantu. Ġiviri, you don't pay evil with evil, ġifiri għandu jkun hemm mod dinjetus ta' kif nirrispondu għal daw ir-realtajiet. Però taħseb li l-mewt hija konsegwenza, l-execution hija konsegwenza meritata f'daw il-każijiet. L-impuls tiegħek jekk jgħidli. Ħankun sinċir miegħek. Jien naħseb jien naqbel miegħek anke min-naħa razzjonali, ġifieri naħseb daw in-nies bħal Gaddafi Mussolini għalina f'moħħna huma emblema tal-ħażen. Ġifieri aħna nimmaġinaw ħankun sinċir ma npoġġix il-Mussolini fuq l-istess. Le, imma naħseb għan-nies kwotidjani, speċi jiena ma npoġġihomx pereżempju ma mimmexxa il-ġenoċidju fl-Rwanda pereżempju għall-argument Mussolini. Però li qed ngħidu li minħabba li l-bniedem huwa annimal astrattu jista' jipproġetta ċertu ideali, pereżempju if I want to think of
xaġa li persona li huwa tajjeb tajt Ġesu Kristu jew Mother Teresa. U naħseb daw in-nies huma l-antitesi ta' hekk, ġifieri meta tajt kemm hu ħażin tajt Hitler jew Gaddafi. U naħseb li naħseb l-importanza li toqtlu bħal dak biex inti there's isa qed tittellaw fuq art tal-pubbliku u pubblikament qed turi li aħna isma' bħala umanità din il-parti tagħna nixtiequ inxejnuha. Jekk aħniex kapaċi jew le, inti taħseb li m'għandniex fucking tama fl-eżistenza sakemm ma nevolvux b'xi mod u tikbrilna t-tielet għajn minn nofsu rasna. Imma xew hemmhekk. Nara ħafna falsità f'dan l-element ta' nies li taf kif jippreżentaw ruħhom bħala super paċifisti, eċċetera. Jien naħseb f'kollox, f'kull esperimentazzjoni f'dan rigward tieħu l-communes tal-hippies, eċċetera, kollha kienu folozz u kollha fallew. Kollha pervertu ruħhom fl-aħħar. Fl-aħħar. Ġifieri l-flus jikkorrompu, l-istatus jikkorrompi u l-poter jikkorrompi. Naħseb tinstema naqra xettika l-affari, ma again naqpa ħares lejn l-istorja tal-bniedem. X'instema xettiku għalik? Li qed ngħid jien. Ġifieri li forsi anke nispiraw għal soċjetà aħjar hija naqra illużjoni. Jiena naqpa ngħid li d-demokrazija kif jgħid Churchill ukoll bil-fallimenti kollha tagħha tibqa' l-aħjar mudell soċjetà kif immexxu s-soċjetà. Churchill kien jgħid ukoll imma the best argument against democracy was a 5-minute conversation with the average voter. Imma Churchill kien ħobbi whisky immens. Churchill kbir bħalna jħobb il-whisky. Jena ħobbu immens, ġifieri. U kellu daw il-momenti jekk snidely poetico stre. Hemm ċertu perikli u bil-demokrazija, id-dittatorjat tal-massa u dan kollu. Nerġa' mmur ftit lura fuq Gaddafi, Saddam, etc. as the personification of evil. Iva u le. Fis-sens jiena ħobb imbagħad inħares naqlej l-oġġettività. Ngħid li forsi ħaqhom dak li ġralhom u b'ċertu riservi għax kif Gaddafi ma kienx ħaqqu hekk u kien ħaqqu traj naħseb. U anke biex jiġu dokumentati ċertu abbużi ħalli jkunu hemm għall-istorja. Naħseb li il-punt li xtaqt wasal li forsi f'dak ir-rigward tajjeb ukoll li rikonoxxu li anke f'każijiet estremi bħal daw, bħal Saddam, bħal Adolf Hitler, Mussolini, Stalin, Gaddafi, daw il-Castro, għax kultant il-Castro. Neżentawh u nimmitoloġizzaw bħala super. Għax dak għandna sieħbu fuq it-tix. Oh, iwa. Naħseb li f'dat tip ta' każijiet tajjeb ukoll naraw x'tajjeb għamlu. Ġifi per eżempju, kultant ninsew meta nitkellmu fuq Saddam u anke Gaddafi, li kienu wessaw it-mexxija għal per eżempju Gaddafi rikonoxxu l-importanza tal-mara. Ma li f'moħħok l-affarijiet jiġġustifikaw. Imma l-istess Saddam, per eżempju, fis-sistema ta' tmexxija tiegħu kien ħalla lok għal iktar pluralità. U daħħal per eżempju Tariq Aziz, kien Ministru tal-Affarijiet Barranin kien Nisrani. Ġifieri anka f'dawk il-modelli totalitarji għandna x'nitalmu u dejjem ħansibu xi ħaġa istarm iktar minnhom. Bħat-Taliban u l-ISIS. Ġifieri naħseb kien punt prattiku majn l-immaġina fis-sens li jiena bħalek, ġifieri anke meta jkun hemm ħafna elementi fuq pereżempju l-kolonizzar li sar tal-Awstralja jew tal-Indja pereżempju. Mux perswas, ċert li kien hemm momenti fej min kienet jibni l-kolonja li kien assolutament animal malizzjuż u għar man-nies tal-post. Però ma tistax tinnega wkoll li fl-istess ħin l-Ingliżi daħlu iktar mediċina, iktar sistemi sanitarji. Bat li puntaw għal-qalb immens. Il-kolonizzar tad-dinja tal-Anglophile. Il-kolonizzar Ingliż l-ewwel net ma tistax tista' forsi dej punt kontroversjali ma ħafna nies jaqblu miegħi ma I don't really care. Il-kolonizzar Ingliż kien totalment esperiment soċjali differenti mill-kolonizzar Franċiż jew Belġjan. Ħarsu lejn l-istorja tal-Kongo pereżempju. U l-massakri brutali u perversi li semmejna joħorġu ħafna hemmhekk. Il-kolonizzar Ingliż kien razzjonalizzat. U kellu
il-negatività tiegħu, anka kif kienu jħarsu lej il-natives, jiġifieri kienu kultant jaraw manka bħala sottoumani biex ngħidu kollox. Imma l-impatt mbagħad jiġifieri normalment ħallew l-Ingliżi f'diversi koloni tagħhom jekk tħares lej ħarsu lejn Malta. I mean, kultant jien tiġini dil-ipotezi li l-ħaġa li statit nistamu naqra antitetika għal ċertu nies ħanajda li l-ħaġa li seta ġrat il-Malta li sirna indipendenti. Ma tixin għalaw sewa, jiena ma kelli xiex naqsam għal-kem kultant jaddi li deħsib minn moħħi u kolla ġviri. Ġviri il-mod kif hemm kelma Malti, jena ma stax nuża fottejna l-pajizna. Tista' tuża li tita. Mill-indipendenza law. Kompli tiġi dali għatnajt. U jekk qabel forsi kemm xi postijiet li ma stajniex immorru l-Marsa l-Golf Cup tal-Ingliżi. Semmili l-lum fej tista' tmura u Malta jekk mhux id-dominju ta' X jew Y jew Z. Manuel Island li issa ħadu għal midi grupp ukoll. Tinja point li ħadu għal midi grupp ukoll. Ġifieri probabbli kien nektar aċċess għal postijiet f'Malta taħt l-Ingliżi minn għandna llum. Ġifieri dak iż-żmien kien kolonizzata imperu, imperu li kien jirrappreżenta xi ħaġa. Jirrappreżenta fairness, jirrappreżenta modernità, li jirrappreżenta demokrazija, l-Ingliżi weldu għal-demokrazija bil-Magna Carta, li jirrappreżenta it-twessiħ tal-involviment tal-kolonizzaturi, min kien kolonizzat, anka f'xi ħaġa ħafna ikbar, l-idea tal-commonwealth, etc. Versu l-kolonizzaturi moderni llum, li bażikament ħlifa l-ġiddu mhux qed jaħsbu. Għarajt il-kolonizzaturi qed ngħid f'Malta, entrepreneurs, etc. ċifiri jiena meta ħares lej l-esperjenza ta' Malta. L-ewwel net għandna ħafna mitoloġiji fuq l-Ingliżi u x'ġara li l-Ingliżi ishom ġewwa u ħatfu kollox. L-ewwel net l-Ingliżi stednuhom il-Maltin biex neħilsu mill-Franċiżi li kienu qed jagħmlu ħerba. Għalajt għalkemm hemm ċertu evidenza storika li l-Franċiżi wkoll ħallew ċertu impatt Brexit, ħallew ċertu impatt pożittiv ukoll fuq pajjiżna mhux qed niċċedda. Imma il-Maltin daħlu f'trattat mal-Ingliżi li jibqgħu kienu mistiedna. Sorrajt, l-Ingliżi abbużaw ftit u damu 160 sena jew kemm. Mela hekk tajtna il-parti sabiħa ta' kolonja Ingliża. Il-parti aktar problematika? Tkun bajeset, nara bajeset. Sinċerament. Ma nafx. Jien kull kolli ċentrist fuq kollox barra Liverpool, il-metal. Jiena l-estimmuta l-Ingilterra u Reġina. All-right, ġifi l-estimmutu, najda b'serjetà, kameras, whatever, iva. Ma mhux għal-President Malti jew minn whatever, jew għal-Prim Ministru, ma għal-Reġina u għal-Monarkija u l-Ingilterra u l-Union Jack u x'tirrappreżenta hija. Għax kienet il-Union Jack. X'tirrappreżenta? Għalija l-Union Jack tirrappreżenta dak kollu li huwa tajjeb. It-twaqqif tan-naziżmu jiena n-nannu tiegħi ħalla nofs wiċċu u 6 swaba minn saqaħ biex iġġieled tan-naziżmu. Biex il-Maltin u l-Ewropa kollha u l-dinja libera jkunu jistgħu jgawdu ħajjithom kif huma. Dik li kienet l-Ingilterra kieku ma wafqitx għal Hitler, kieku qegħdin kollha nagħtu żikħajl x'imkien u nofs il-Maltin li jissapportjaw dal-elementi razzisti u nazisti li jeżistu f'pajjiżna, kollha qegħdin f'kampijiet ta' konċentrament u nofshom maqtulin f'xi ħorn. Dik hija l-Ingilterra. U noqogħdu nitkellmu b'ċertu mod. Għax vera t-rabjani dil-ħagġa. Tidher urtat immens. X'taħseb minn Brexit, ġest biex nissottolinja ftit il-punt tiegħek. L-Ingilterra ħajamlu storja sa' suċċess kbir, m'għandix dubju. Forza ekonomika tremenda, forza militari. L-Ewropa tilfet ħafna x'telqet l-Ingilterra, ma mniġ biżżejjed biex iżomm l-Ingilterra. Immaġina l-Ewropa llum mingħajr l-Ingilterra. It's disgusting. It's totally disgusting. They didn't try enough. A Franco-German alliance, which historically was always, basically, there's an English term, but I won't use it. You're perfectly welcome. I won't use it. Okay. All right. So, from that part that you're kind of like... I have quite strong opinions on this. Yeah. And on issues related to this.
Issa jena votajt favur l-Europa, ta' ġiviri, imma għalija ma' mniex bizzed bizzammet l-Ingilterra. Użor, għax ovvjament inti hindsight, għax inti ma konx taf meta tivvota l-Ewropa li iktar qoddim ħajkun hawn dal-konflitt. Jiena meta mort l-Ingilterra, jiena kontent taj Brexit, so jena fil-bidu kontent najt, biex ta' forsi anka ġgajta ta' nis li namela maħħom, biex ta' bdew ipenġu minn rid Brexit bħala xi kwalità ta' faxxist jew xi kwalità razzist, però mbagħad mort l-Ingilterra b'kombinazzjoni ma' Marija u morna Leeds kienet ħatat xi lecture u d-dubbajt karozza, insomma kien l-ewwel darba li qed insuq barra. U d-dubbajt karozza bdejt insuq mal-madwar u minn Leeds spiċċajt il-Lake District. U għed issa nifhem għalfejn ma jridux għandna iktar taf kif the cosmopolitanization of Britain, because this is beautiful. Mbagħad minn Leeds morna York u York kien hemm partijiet li mbnew meta aħna qasħajt tas-sejjieħ ma konna nafu nagħmlu, and they're amazing pieces of architecture. Mbagħad bdejt ngħid, I mean, tagħtihom tort li minn Benadak jiġi Malta jarana bil-kemm nafu nillapizzaw gallinar jgħid inċi naqra troglodita. Ħantik naqra minn din il-kultura li jena għandi biex intejbek. Perswas li jkun hemm naqra, mhux resentment, ma naqra like when you talk down to someone and you kind of look down, which is, it doesn't sit well with me, imma fil-verità minn fejn huma kienu ġejjin pratikament il-kontrast huma aljeni kienu bażikament. Aħna kultant ma nirriflettu xu meta konna qed nitkellmu fuq il-Gran Brittanja. Anka sal-perjodu tal-indipendenza titkellem fuq imperu li ma jispiċċa qattu, jiġifieri, u għew ngħiduha kif inhi kellna ħafna esperimenti fl-umanità b'imperu, l-imperu Ruman, l-imperu Grik, mbagħad iktar il-qudiem jisu forsi anka l-Unjoni Ewropea bħala forma ta' imperu. Jew il-globalizzazzjoni Amerikana, imma l-imperu Ingliż kien dejjimi. U sa ċertu punt għadu dejjem u ma jmut qatt. Għax inti tara wkoll meta sa forsi jiena kif qed ngħidu nammetti da suġġettiv kollu li qed ngħidu jien super anglofil, eċetera. Imma anke x'in tara relazzjoni ta' ħafna pajjiż tal-Commonwealth mal-Ingilterra ħlif xi eċċezzjonijiet. Ir-relazzjonijiet dejjima. Jiġifieri l-imħabba bej il-kolonizzatur u min ġi kolonizzat. Anka l-kelma kultant ġilu nżaw il-kelma the British Occupation, eccetera, wejja. Il-Malti kellu relazzjoni reċiproka immens mal-Ingliż. Missieri l-istess, għal-ġifu għal-podcast u l-istess. Saqsi il-beltin li kienu jaħdmu strata stretta l-mod kif kienu jmorru mal-Ingliżi l-imħabba naturali. Komraderija. Un-nies inti forsi ma tiftakarx, imma jien niftakar. Kemm kpew Maltin, inklus il-familja tiegħi, meta telqu l-Ingliżi fin-1979. It-siju tiegħi telaq magħhom u anke l-alf baqa' sejr Wales mal-RAF. Ifhemni x'qed ngħid, jiena gburi li Maltu l-bandira Maltija nħobba u anke kif għadlek fuq it-telefon kull meta ndoqqu x'imkien. Nozza dik il-bandiera. Imma l-Unjoni Jack nozza ħafna wkollu. Għalija tfisser xi ħaġa. Parti mill-identità tiegħi. U tiġi wkoll mill-bonds familjari wkoll, ġifieri. Ovvjament ir-roots tiegħek minn fejn jiġu Bell perswas li kun jom Skoċċis, jiġifieri. Għalek oġbok. Kellek. Imma mbagħad kien hemm diaspora. Antika. Isma' speaking of which. Ejja nżidu, kien hemm diaspora tal-Bells. Għax kienu border ravers, jgħidulhom kienu border ravers, kienu jattakkaw. Mhux raiders, ravers, R-E-I-V-E-R-S, kienu jattakkaw fuq ġiex naħat tal-borders, Skoċċis u l-border Ingliż, rape and pillage, dat tip. U l-monarki Angliża ma tantx kienu kontenti bihom u il-klen mbagħad isa kien hemm diaspora tal-klen ġo Ireland u ftit minnhom niżlu l-Ingilterra u ftit minnha niżlu Wales. Imma l-oriġini hija Skoċċiża. Tiegħek? Dumfries hija. Dumfries min-naħa ta' fejn u jidher li Dumfries x'inhu żon? Dumfries żona ġo Scotland. U jidher li aħna konna wkoll supporters ta' Robert de Bruce. Illuminani. Robert de Bruce kien ir-re Skoċċiż li kien innexxielu jwaqqaf l-avvanz ta' Dwardu, Longshanks,
U għeja rajtu William Wallace, għaw xkien jismu dak il-film. William Wallace. Le, ġist nafna William Wallace. Li kien waqqaf il-Longshanks. U hija leħpa kbira għandi diska fuq hekk jisimha Bannock Burn għax imbagħad l-Skoċċiż. Issa li għadek kif għati l-istorja tiegħek man, kif qed narak u sa xeħta qed inħoss li rajtek għall-ewwel darba. Mhux biex qed inħares lejk u ngħid, this explains this fucking guy. U vera qed nimmaġnak man nara dikbar minn rasek. Jiena kieku ma sirx akademiku u dan kollu. Kont isir massakratur professjonali. Il-ħolma tiegħi fiċ-ċirkostanzi tal-lum li kieku joħu li kien Skoċċis jew Ingliż niġri ma' nazzjonal u nagħmel ħerba kullimkien. Xfi biex niċċajta, ma ħobbhom. Ma viable option. In a second life, ikollok tażel ikollok sibx Italjan. Mela, danger, kemm kont jiena assumejt li inti ħadkun l-inqas guest perikolus. Nħobbhom. Però ġifieri l-gwerra li daħħalni. Le, inti tlabt ħafna whisky, u nissottojan li inti l-iktar li tlabt whisky, u meta daħal li jina l-whisky ma tantx nħobbu, kważi jek ħajistmer, kważi snobjaħ għal-maddalja, nbadda waqtu kilka minn għaxolu. Wans li naqbdu mbaħt, tifem, l-eru skoċċizi. L-eru skoċċizi, le, ma. Għandek anka ħaddejk? Ħmaru naqra, għanta kossi sħanis, Mela, ħanaddu għal-parti oħra ta' konversazzjoni. Baqbadni għal fuq l-imperu Ingliż. Baqbatek, ma kuntet baqbatek, għax anka waqt li jettajda, mux sempliciment ix-xeħta tijak u kemm għandek imħabba, anka wiċċek esternalizza biex għal-passjoni tijak l-eruq tijak, u l-eruq tijak id-dejt narom ħirġin minn ġewiċċek. ħafna importanti. U sar iktar importanti fħajti u kol anka bil-mewta mis-siri, eccetera, ġifiri, iva, Fatak li ħolma tijak ila li tmur l-ura u tfittex l-eruq eżad. Ek nishtiq, ija. Zomna ġurnat. U mis-siri, niftakar mis-siri kien ħelu, kien meta kien jara, d-emozjonal għalwi, meta kien jara ċaġa fuq televizjoni, dik il-ħdura, per eżempju, tal-Skozja u ta' Wales, kien, skużani, għalih kienet ċaġa kbira. U naħseb minn jibbanalizza dawk l-eru għalik u ma fem xaħġa profonda fuq l-istoria. Wow. So, għaddu fuq xaħġa laterali. Li jinti meta rajtat il-ħares li għawat kolla naqbdu għafu għal-ħagġa. Pero nista naqbdu għal-leġerment jek mbat ma jkollokx interess li spiex ta' tkompli fuq ta' li jisma didejtni. Naħseb perswas li minn għet jisemak ħafna mill-konverzazzjoni tal-lum. So, Malta u l-Covid, imma fil-kontest, entu għafti il-kontest, entu għana għakulur. Malta u l-Covid, l-individualizmu, u il-rubija ta' soċjetà lej kollha soċjali fil-kuntesta dan kollu minn aħna u x'qed nesperjenzaw. Naħseb hemm diversi osservazzjoni x'wed jagħmel. L-ewwel ħaġa toħroġ għax kultant nimmetalizzaw ħafna fuq il-Maltin bħala pajjiż solidali, eċċetera, u nies ġens solidali. U naħseb x'ins tfaċċa il-Covid fil-bidu rajnija din. Naħseb l-element isu ta' sforz kollettiv biex nelbu il-problema. U hija ħaġa pożittiva u xek. Imma naħseb iktar kemm tħannas fil-nixxija u tul tan-nixxija tal-pandemija fis-sens li il-problemi li toħloq. Bdejna naraw iktar dak l-element li semmejn iktar kmieni biex nobtu kollox ta' sopravivenza, ta' survival of the fittest, ta' egocentrismu, għax ċertu affarijiet li saru bil-kem jitwem fis-sens li inti tagħmel rave jew x'kien dak. Night rave jien għax għandna antipatija naturali għal dik il-kultura. U neqpa' nozza dik l-antipatija mhux problema li ngħidha. Imma fis-sens li jien naf dal-kuntest kif ħadd teqpa' tissogra, eżatt, tissogra. Ħajjiet in-nies. Ħajjiet in-nies, inkluż ta' missierek u ommok, ta' nannit, eċċetera, x'daw iktar li kienu vulnerabbli. Vera selfish to a point. Issa dejjem nerġgħu ngħidu, allura l-egocentrizmu mhux realtà fis-soċjetà Maltija. Iva, sfortunatament, u l-Covid qed turi di.
U jekk ma noqdux attenti, u jinnawgura noqogħdu attenti għal ġitta kulħadd, x'ħadd ma jħobb pjaċi jibqa' maqful id-dar bil-erbaħitan, eċetera. Nawgura li is-sentiment individwalista jineleb u nħarsu dejjem lej soluzzjonijiet kollettivi, soluzzjonijiet nazzjonali, ġifieri għalkemm jien pro-British jiena ħossni Malti wkoll, ġifieri u nixtieq li nara l-pajjiżi għax xorta qisu pajjiżi joħroġ minna din. U nisperaw li jkollna l-potenzjal. Jien naħseb, mhux naħseb naqbel miegħek 300%. Naħseb Malta għandha l-individualizmu li naħseb huwa pjuttost kurrenti, speċa il-narrativa prevalenti kurrenti tal-punent, neoliberali. U naħseb dak il-neoliberalizmu mbagħad f'Malta jsir naqrar. Għax Malta għandna di li Bensfield kien jgħidilha familial, amoral familialism. Semmija Defni Karwana Galizja. Defni kienet titkellem ħafna fuqha. Dik xi ħaġa differenti. Ma jien naħseb meta hija differenti, imma I think it's a powder keg. Jiġifieri inti għandek il-narrativa dinija hija l-neoliberalizmu li l-individwu l-ewwel qabel kollox u iktar ma jinħoloq distak bejn dak li rrid jien is-soċjetà ma jinteressanix. Amoral familialism. Huwa speċ ta' kważi dal-eroizmu li jimbet mill-li jiena l-ewwel il-familja tiegħi u mbagħad għal bibi minn ħadd ieħor li l-Ingliżi jgħidu la more right fuck you Jack. U il-fatt li hija xi ħaġa eroika li tajtek, ara kemm għadna lura biex nifhmu li l-komunità għandha taħdem flimkien. Fil-fatt ġest biex nikkonkludi waħda mill-iktar kritika, l-ikbar kritika li nsiba x-xogħol tiegħi meta nitkellem fuq il-problemi politiċi u soċjali, politiċi ta' korruzzjoni jgħiduli li kieku jien l-istess nagħmel. Speċa u meta jgħidulek b'mod triumfanti li isma' inti ignorant, ma tafx x'intajt. Inti l-ewwel taħseb għalik, u mbagħad taħseb għalik, u mbagħad taħseb għalik. Jiġifieri meta mbagħad iżżewweġ għalija il-amoral familialism, faħħar ġibda tajba. U il-neoliberalizmu, I think, emmek għandek kaxxa esplusiva partikolarment. Jiena naħseb li l-amoral familism jiservi bħala ġustifikazzjoni għal ċertu tip ta' mġiba. Aħna fl-istudju ta' devjanza fis-soċjoloġija nitkellmu fuq neutralization techniques. Ġustifikazzjoni tal-imġiba korrotta jew imġiba negattiva jew imġiba kriminali. Right? Jiġifieri issa fi klima fej inti għandek l-istituzzjonijiet mhux qed jaħdmu. Right. Allora fej għandek rati bċertu diffikultajiet, is-sistema politika b'mod ġenerali, il-partiti, eccetera, kollha mnaqxin, kollha jiġġarfu, l-istess il-Knisja ġarfet totalment fl-opinjoni tiegħi, irtirata assoluta u sħiħa. Allora m'għandekx kumpass morali, allora il-possibilità li jimbtu daw il-mezzi ta' neutralizzazzjoni ta' affarijiet ħżiena jitkatru. U ħafna drabi li inti tisraq għal-familja, il-familja għandha bżonn sibi, tissir ġustifikazzjoni. Li qed nagħmel għall-familja. Tissir ġustifikazzjoni. Tirrazzjonalizza mġiba negattiva u Malta dik teżisti immens. Jiġifieri. Milli taf fuq soċjetajiet tul l-istorja u anka preżenti. Hija taħseb li hija iktar problema Malta minn soċjetajiet oħrajn u jekk hemmx taħseb soċjetajiet li nistgħu nħarsu lehom bħala xi kwalità ta' blueprint li ngħidu jekk mhux blueprint instruction manual li għalaqas nistgħu neħdu 4 istruzzjonijiet minnu. Ngħidlek John, inti ma se tispiċċa tal-programm se tagħmel degree fis-soċjoloġija xbin għax għandek moħħ apparti id-dik għandek moħħ soċjoloġiku ħafna. Mela, fuq di tal-amoral familism, anka Defni stess kienet tikkummenta fuq hekk u insabuha wkoll f'studji antropoloġiċi minn hemm ħadet ta' Defni. Di hija xi ħaġa tipika ta' soċjetajiet Latini, speċjalment pajjiżi bħal Malta, reġuni bħal Sqallija, fej int m'għandekx tradizzjoni ta' sens ta' stat. Għax qed ngħid, jiġifieri daw tip ta' soċjetajiet bħal Malta, l-Greċja, Sqallija. Immaġna. U anka nofsinhar tal-Italja. Kieku ngħid Spanja, l-Portugal. Fejn kellek anka it-twelid ta' kunċett ta' stat kien dejjem problematiku.
flok l-istat għandek il-familja li tmexxi sa ċertu punt li hija l-fulkrum tas-soċjetà. U di ġib magħha ċertu vantaġġi wkoll. Per eżempju, jekk nieħdu fil-kura tal-anzjani, għaw Malta għad għandna dik it-tradizzjoni li l-familja l-ewwel tuħsib. F'pajjiżi fej nordiċi l-iktar, fej għandek sens ta' stat qawwi u fej il-familja mhux daqshekk b'saħħitha, l-obbligu ma jmurx fuq il-familja, imma jmur fuq l-istat. Okay. Ġifieri allura jekk nieħdu pereżempju diversi pajjiżi nordiċi, inklużi Gran Brittanja, jiena f'ta' 16-il sena persuna mhux mistenni li jaqpa' imkaħħal madju l-ommu, imma jrid imur ifittex post għar-rasu fejjot, allura għandek iktar indipendenza ta' ħsieb u azzjoni, iktar autonomija, imma m'għandekx daqshekk rabtiet. Waqt li f'pajjiżi iktar Latini, Mediterrani, tas-sud tal-Ewropa, daw ir-rabtiet għadhom hemmhekk. U dak l-element ta' familizm kważi bażikament ikun qed għax l-istat mhux daqshekk b'saħħtu, mhux daqshekk effettiv u sa ċertu punt huwa imxejjen u mġarraf b'diversi aspetti, jinnaf il-korruzzjoni, il-nepotizmu, mhux effiċjenti l-istat. Taf kif? Il-familja tidħol u tiddomina. Ġifieri f'soċjetajiet Latini, l-antropoloġija turina li dal-fenomenu ta' amur il-femilizm. U jekk ikolli nagħmel korrelazzjoni bej daw li qed tajt ġifieri fejn l-istat huwa dajjef u l-familja hija b'saħħitha meta tħares pereżempju il-kultura tal-Italja, la familja l-ewwel qabel kollox l-istat jinbidel kull tliet ġimgħat li setta taħt ibidlu. Il-Greċja kienet l-ewwel pajjiż. L-Italja tittoqgħod attent kif tiġġeneralizzax għax orrajt, huwa fenomenu tas-sud tal-Italja ma forsi l-Italja nordika hija. Tramuntana hija differenti u fil-fatt anke huma jitħarsu bejniethom pjuttost terroni u xejdulhom. Hemm dik imma anke pereżempju. Imma inti tħoss ma nafx hekk għax esperjenza għajta, imma tħoss ħafna similarità. Ma l-Istalin? Per eżempju, aħna sifirna bil-band, sifirna f'diversi pajjiżi daqqejna ħafna pajjiżi. U interessanti l-affinità li normalment tħoss mal-Griegi, ħelwi wis. Għax imbagħad hemm ċertu aspetti tal-kultura mediterranja. Għalkemm jien anglofil, jien fil-verità biċċa minn hawn biċċa minn hemm. Jiġifieri hemm ċertu aspetti tal-kultura Latina li l-ħlewwa Latina u l-akkoljenza Latina il-Greċja pereżempju, Greċja esperjenzi vera sbieħ. Taf kif. U fil-fatt ikla l-dum daw ħafna stereotipi li għandna fuq il-Griegi, veru bekk. Ikla l-dum 5 sigħat. Daqjna konċert ġew il-familja kollha bil-nannit, taf kif jiġifieri. Hemm ċertu ħlewwa ma, hemm ċertu ħlewwa. Bħal kollox iċ-ċentru. Iċ-ċentru. Il-familja importanti imma m'għandix tippreċedi dejjem lil-bqija tas-soċjetà. Isma' naħseb għadna nistgħu nagħmlu zigarella dil-konverzazzjoni ċert li to be continued, ġifieri jekk inti imħajjar terġa' taddiżaw. Aħjar għax issa l-whisky qed jaħdem ħafna, Melena dwar rapid fire, jekk u sa tissopravvixxi għal il-biċċa. Mela, bażikament dan huwa l-antitesi tal-podcast issa sewwa. Issa ħanamlu spiex ta' il-kontra instead of kind of free talking għandek żewġ sentenzi, jew waħda jekk trid, biex ittina spiex ta' il-ħsieb tiegħek fuq dil-ħagġa li sensaqsik, tawa. Di għal-żomma brevi nikru. Mela, sissa dejjem fallejna, by the way. One, jekk naqra ktib wieħed f'ħajti, li mandu jkun? Il-Bibja. Speċjalment l-Apokalissi ta' San Ġwan. Għax iġibux mal-mewt u tmiem imminenti tad-dinja. Tux. Fucking nice. Tu? Jien jisperani ħafna, ġifiri anka fil-liri. Li anka, u jiena l-astrologija nisranija toġobni. Jiena ħosni nisrani li I don't indulge fl-esoteriċizmu. Nisrani, imma il-mistiċizmu nisranija vera toġobni. Imma il-figura ta' Ġesu Kristu dak l-idea li inti għandek iġġor salibek, li għandek tkun tajjeb imma b'saħħtek dawn huma. Jiena li Kristu. Kristjana. Kristu. Huwa dak kollu li kikun nixtieq inkunu, naf li qatt mi ħankun. Naqbel miegħek, ġifieri. Naqbel miegħek. Mela, tu x'inhi l-aktar ħaġa fil-karattru tiegħek li ġġieled kontrija tul ħajtek? X'inhi l-aktar karattru? Mhux qed nifhimha l-mistoqsija. Mela, element fil-karattru tiegħek
per eżempju, ir-rabja, jew li temozzjona ruħek malaj. X'inhi li element fil-karattru Xejn ta' xej? xejn, fis-sens li naqra mottiv ċertu kif rajt l-ewwel meta tkellem fuq missiex ħaġa naħseb anzi kuntent ħafna jien intaċ fuqha bija l-ħaġa. Ġifieri ma tantx nista' nidentifika xi ħaġa, naf forsi tinstema' naqra arroganti di imma. Le, ma do you find yourself to be at peace with yourself? Ħafna. What's the trick? Dak kollu li xtaqt nagħmel għamiltu jien. Imma marbut ma li tagħmel jew ma li jint. Serenità. U sirċ ħafna self-aware tiegħi nifsi ma' żmien, imma fil-punt li qatt f'ħajt issa ma nistax nirrifletti fuq xi ħaġa fil-karattru forsi tinsta' ma noqqas ta' umilta kbira di imma. Fil-passat tiegħek li tista' tiftakar meta kont Kont introvert ħafna. Kont introvert. Ija, bat ma qbajtx, il-mużika nitni ħafna, imma jien kont introvert u mistħi. Believe it or not. Beautiful. All right. Le, ftit nemmena fil-verità. Kont għamilt ħabta, per eżempju. Fis-sens nemmena ma. Per eżempju, ġili niftakarni affarijiet ta' daħ, per eżempju, jkun hemm reference group li tixtieq tkun parti minnu u taf tibda timmaġina diffiċli tkun parti minnu, allura taqsam minnu ħana ta' triq. Kell ħafna security sa' dan it-tip. U l-mużika kienet il-kultura li. Enitni ħafna, il-mużika enitni ħafna. Enitni ħafna. L-akbar suċċess? Xkol mistoqsija. U daw rapid fire għal-ġieħna. Naħseb il-PhD biex nkun sinċir. Kemm hu diffiċli li tikseb PhD? Ibsa ħafna jien kissirtni, kissirtni fizikalment, kissirtni psikologikament, huwa vjaġġ diffiċli ħafna. Kien vjaġġ waħdini. Illum hemm ċertu titjib anke l-università, hemm doctoral school, eċċetera, ma tagħmiltu jien. Kemm ilu? Jien l-estejta fin-2000 bdejta 99 u l-estejta 2009, dom ta' xar snin ma kellix estensjonijiet ħabba kont labx estensjonijiet għax ommi kienet mardet bil-kanċer lej l-aħħar fil-fatt il-ġimgħa li sottomettejt it-teżi mietet ommi jien. U kien vjaġġi bes ħafna, Allora għalhekk kien qisu l-ikbar speċi suċċess, jekk tista' tqisu suċċess. Għax kienet l-ikbar battalja wkoll. Kienet battalja. Tista' kemm ġest is-sottolinja dan il-punt tas-segwaġi li l-gratifikazzjoni kemm għandna norbtuha ma kemm jekk temmena tal-ġifieri xin nemmena. Jista' jkun li qed nimponi l-affarijiet fuq. Kemm il-gratifikazzjoni għandha hija kbira vis-à-vis. Għalhekk qed ngħidlek hija l-ikbar suċċess f'dak is-sens kif għadt int eżatt. Għax orajt hemm suċċessi oħrajn fatt jien naf naħseb issa ġiġaħri tnax l-album jien bej bendu oħra. U suċċessi ta' kunċerti, eċċetera, imma għalkemm kien hemm ċertu diffikultajiet mhux bl-istess intensità tad-dottorat u d-dottorat tkissrek allura meta mbagħad tasal għat-tragward. Tħoss sensa sodisfazzjon kbira. U kienet xi ħaġa wkoll xtaqet ommi għalija wkoll. Sorry, skużani. Daxxinu dal-mowma. Ma nafx mhux tiegħi. Naħseb tiegħi. Skużawni. Skużani, ma tgħidlek. La tibżax. Hija fil-belt. Skużani. Kienu suċċess li xtaqgħu għalija jinxtaqtu ta' ġifieri minn dejjem minn dukun żgħir jinxtaqt li nimbraħ. Taħt 10 sena ġa kelli viżjoni timur l-università u dan kollu. Imma u nafa soċjoloġija wkoll dak iż-żmien kont taf. Għalkemm dejjem kelli inklinazzjoni għax-xjenzi soċjali, dejjem storja u affarijiet hekk. Imma kienet ċaġa xtaqgħu ħafna minn missiera li, allura dik li saħal l-ikbar suċċess. X'kienet ħaġa li għallek student li vera fetetlek għajnejk fuq xi ħaġa li forsi qabel ma kellekx jew opinjoni jew kellek opinjoni kompletament differenti?
Lecture reċenti kelli għandi lecture għandi grupp ħelu ħafna nsalmilhom minnaw tal kienu miegħi youth delinquency and crime, mbagħad youth and leisure, se jagħmlu youth and the media u blena nitkellmu fuq l-użu tal-medja kontemporanja versus iktar tradizzjonali. U bdejt ninduna kemm fil-verità ħafna żgħażagħ illum jew nista' ta' żgħar minni m'għandhomx l-istess affinità u rabta ma' ċertu media li kellin, per esempio il-vinil, il-cassette tape, eccetera. Ġifieri kienet eye opener li meta nirrealizza li forsi tinkun nostalġiku żejjed u ma napprezzax ukoll forsi d-dinja diġitali li ngħixu fiha llum. Tal-lum li nittamaw li huma japprezzaw dan il-podcast għax huwa servizz modern fuq linja, whatever. Terribli, vera nħossni wanker nipromovi l-affarijiet tiegħek. Besides the point, l-esperjenza tiegħek fuq il-podcast. Kelma waħda baż li konna nusaw ħafna fi żmieni, u nafx kontu x'tużaw intom. Yes, għadni ngħidha. Baż, qed naħu gost. Tal-ġen. Kont se nagħlaq, però għandi kurjożità, dak is-salib. U ejja m'għandu ngħidx. Salib Keltiku Skoċċisu. Ma tina ftitek l-istorja dwaru xi tifsir aktar profonda. Ħafna minn daw il-Celtic Knots huma simbolu wkoll isuhom hekk il-yin and yang ta' imħabba eterna, eċetera. U jien ma ndjax identifika ruħi ma' Kristjanizmu. Jiena nisrani sal-mewt. Wow, all right. Nispera li forsi wara l-mewt ukoll mbagħad naraw. Probabbli nawguralna l-kol. Min jaf. Forsi niltaqgħu ġast kun bus stop per eżempju. Nara kemm ngħidha għadna dak kienet bus stop. Minn għatiegħi dak kollox men. Nagħlqu l-podcast hawnhekk. Vera ħadd pjaċir insir nafek. Ili nafek is-saħħa ta' 60 prattikament u kellna, fil-verità kellna aktar minn daw il-konverzazzjoni. Jiena għand għandna biex nagħmlu naħseb serje rasna. Grazzi tal-li kont parti. Grazzi lilek, kont mistieden. U t-tim tiegħek kollu għax għandek tim tal-ġenna. Tkellem naqfu t-tim bro, tkellem Part bro. impressjonata, I mean, wow, taf kif? Quite impressive, għax alright, minix bnidem li nimra ħafna fil-medja kemm ġili kont imma naħseb il-livell ta' professjonalità li tippruvaw timraw għalih huwa impressjonanti għandek il-Kenneth Bone, ovvjament li peress li huwa ex-metalhead bil-fors jew metalhead in disguise. Le, pittos metalhead in disguise. Imma t-tim kollu ħelu ħafna, process bin. Grazzi. Jalla timirħu u kolkom iktar programmi ta' dan it-tip għax tejn li tkun bla aġenda kultant. La, tiċċajta. Mela, grazzi ħafna. Narawkom għall-episodju li miss. Ibatulna fuq il-Patreon, by the way. Jekk għandkom baż u tejnu naqqa li tkunu parteċpi fil-Patreon u tuna biex daqqatit finanzjarja bħalissa kull qaddis jien nifhem li ovvjament hemm minn għaddej minn ċirkostanzi finanzjarji huma l-aħħar problematiċi kważi paralizzanti ovvjament ma nistenna xejn minn għandak, però jekk tistgħu tgħinuna għax taħsbu li qed nagħmlu xi ħaġa sura speċna grazzi ħafna. U once li qegħdin fuq il-Patreon u mbagħad tibdew għajdulna min tixtiequ jkollna fuq il-podcast. Onestament, Dr. Bell tajtni ħafna fuq xiex naħseb, Albert. Ġoġobni peress li naqra nħobb nikteb u hekk, toġobni dil-juxtaposition bejn xi ħaġa li s-soċjetà tikkonsidra pura u safja u speċi l-akkademja versus subculture bħal tagħna. Jiġifieri jiena dik il-vindication li inti tħoss inħossa għal hip hop imma ħossa wkoll għas-sottokulturi wkoll. U forsi dal-podcast kien naqa' minn dak il-vindication kollettiv ta' sottokulturi. Mela, ħankomplejt. Mela, grazzi ħafna tal-segwejtuna għad-darba li miss. Cheers, guys. U grazzi, John, Grazzi lilek, man. Vera ħad fucking gostalla, man.